ħdej il-medja nazzjonali inti Wonder Woman. By the way, impressive, kif titrejent. Jiena rajta live, very emasculating process that was. Jew meta ħatmut jew kif ħatmut, x'tażel. Moħħi forsi jiena xi naqra delusional, jiena cool. Ħajsplodi dak il-kliwi minn għajnejk, speċjalment hemmhekk m'għandix għażla. Bil-defaw ngħidu kemm mal-buzz. Mil-waħda neħilbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parla Staġġar! Fuq il-Parla Staġġar! Mela, tlaqna? Inta għamilt Ir-rotta salib. radejt is-salib. Dejjem nagħmilha. Interessanti. Are we rolling? Inta radejt is-salib? Edin rolling. Nagħmel. X'kien radejt is-salib? Meta nkun aċċitata ħafna nagħmilha għażejtu n-nies kemm taċċajt. Imma llum kont eċċitata. Wara ħafna żmien. Kont eċċitata li ħammur xi u għandna xina soldu intervista mhux niġi intervistata. U għax inti wkoll. Għax inti. Għax insegwi. Għax insegwi. Insegwi, ekku. U il-podcast vera tħobbhom, speċa. Mill-podcast għatlek għalija kienu life-changing, so inti bdejt, għaw min jgħamil podcast, imma lija inti bdejt fuq dak illi jina, il-podcast għalija imma xaġa kbira, u inti miexi on the same lines ta' dawk li nsegwijin. So you're in my good books. Fantastic, and you're definitely in mine. U dik kienet ir-raġuni għalfejn xaqtekaw. Però interessanti li tagħmel is-salib, li trott is-salib imma huwa eżerċizzju ta' grounding jew għax inti temmen fi spiritu metafiżiku. Jiena tlift ħafna sfortunatament ngħidha di ma tlift ħafna aħna jiena ġejja minn il-papa tiegħi ngħidlu kien. Ma nafx kif ma marx assis dak it-tip li l-ewwel darba li rajtu riqet il-papa tiegħi mejjet għax il-papa kien imur qudies kuljum tas-sitta. Qatt ma tilif ħlief fil-ġimgħa l-kbira kien jeqpa' naqra riqet għax m'hemmx ma jkunx hemm quddiesa. Ġien ġejja minn background ta' familja dejjem bil-quddies u hekk. Meta mitu ħaddaqa kbira jien. Ħaddaqa kbira għax fis-sens bdejt ngħid jien kien l-iktar ħaġa li nħobb. Missieri barra tfal issawe. Allura ħadda kbira ma jien ħanerġa' narah. Dak il-feeling li dejjaqni jien li qatt ma ħanerġa' narah. U l-fidi tiegħi marret lura ħafna. Imbagħad jikbru tfal u wieħed jistudja l-filosofi li l-oħrajn isegwu li sfortunatament tilfu ħafna mill-fidi llum. Però xorta ninsegwi nies u nammira nies illi jemmnu ħafna, jiena nemmen li hemm xi ħaġa u raddu s-salib għalhekk kemm jien selfish, jiena qasbis nitlob ġieli sir tax nħossni tosta. Nitlob meta jkolli bżonn, ġieli meta nkun sew f'ħajti. Nieqaf qasbis niftakar xejn. Ma turix gratitudni. U mbagħad meta jkolli bżonn nisti ngħidlu Ommi Ġesu pereżempju milux kelli sitwazzjoni vera kienet kera jisni ma rridu għax jiena drajtek ngħidlu ma Ġesu pereżempju ħossibli issa qasad nilhom għax nistħi alla volja. L-importanti taħdem. Taħdem joles, mistoqsija tajba. Ifhem, dakinhar ħadmet meta ġrat, sa naraw, ifhem jiġru l-affarijiet. Imma jien nemmen li aħna bħala bnedmin għandna bżonn il-xi ħaġa, issa x'inhi u x'forma u kif u kome. Għalija tgħinni li naf li hemm xi ħadd, dik għadni nemmena li hemm xi ħadd ikbar minni u naħseb hekk nitlef dik. Din argumenta ħafna ta' ħbieb u niddiskutiha ma' ħafna nies u għandi ħabib tiegħi partikolari vera nħobbu ma jemminx. U ngħidlu ma dik ġdwejja illi tajt. Ejli ma dik ir-realtà. Di bdew nemmnu u ngħid vera, aħna ħanispiċċaw, ma di bdew ngħidlu lej jiena ara ħaneqpa nemmen li hemm xi ħaġa ikbar għax għalija. Ġifieri għalik li il-fatt li tista' tibqa' tittama, għandi żewġ mistoqsijiet fil-verità. Waħda li nara ftit stramba forsi għax qatt ma esperjenzajta li wara li tlift il-missierek irrinunzjajt il-fidi. Irrinunzjajt, ġew ħafna dubi.
U minn fejn nibtu daw id-dubi? Għax tant kont disprata, Jon, ħaddi tħabbija, tant kont disprata fil-bidu li kont inkun għaddi ngħidlu tini sinjali għadek hemm ħalli nistrieħ. Kelli tagħna għana ma xorta jiġu nid-dubi, mhux kelli sinjal ta' imma kien hemm xi ħadd laqalli xi ħaġa. Missieri, insomma nista' ngħidu b'daqshekk ma jiġri ħejn. Missieri kien kellu salib tat-taw jgħidulu tal-injam. Salib tal? Taw. Taw hija reliġjoni. Eżatt, ġabulu minn barra insomma kien tal-injam, ikun forma ta' ti. U ta' kien iġġorru dejjem fuq missieri. U meta miet kien fuq ħadd ma jaf bih. U darba mara missieri ġitu għaddejjem waħda mara nafuha qalt li jisma' qalt li jiena qalt li noħlom bihom jien ma nemmiex dawn l-affarijiet jien tal-futur ma nemmiex bihom. Qalt li jisma' qalt li issa noħlom bih ta' qalt li niġi ngħidlek u mittilha hija ma nagħmilx. Mhux hekk u jiena u missieri kienu jinħabbu ħafna u meta mit missieri jien dak il-ħin mhux għad minni x'ngħid xtaqt li tmut ommi. Ħanfehmilek għalfejn. Għax tommi mhix ħatgħix mingħajr missieri u l-weġa kbira tiegħi li kelli kienet mhux taqta li tmut ta' ma kollha xejn. Imma I was desperate kif ommi ħatgħix mingħajru. Allura dik kienet problema kbira lija. U insomma għadda żmien tiltaqt miegħi il-mara għad li isma' għad li l-ħlom ta' missierek. Nerġa' ngħidlek ma nafx x'veru. Għad li l-ħlom ta' missierek għad li isma' qalli ġi affarijiet. Għalt li waħda għajt li l-Kler, għaxina kienet, li ommok, għax ommi kan pattajab ħafna wara li mitmissieri, surprisingly enough, li ommok she's okay għaxina nkun dejjem maħħa. U għajdila li dak is-salib tat-taw jgħat miegħi. And that is a big question mark. Mista tajd li jista' jkun li mhux vera se jkun li le. Ma ħadd ma kien jaf bih. Ix-xettiku fit-taħdid. Sewa le anke jiena. U kien jilbsu. U kien jilbsu ħadd ma kien jaf bih, ta' kien iżommu fuqu. Ma kien ikun mistur taħt il-qmis. Kien ikun taħt il-t-shirt jiġi. Ma il-mara kienet tafu. Ma taf. Le tafna ma mhux li qatratu bis-salib żgur. Allora it was a big question mark għalija. Nerġa' ngħidlek iżommu nafu xa. Imma sfortunatament meta missieri ħadda kbira xina kont disprata u kont ngħidlu tini sinjali għadek hemm għax kienet tiddisprani li qatt ma ħanerġa' qatt ma nerġa' mislu idea qatt ma. Fimt? Imma dak il-dokumentari hemm serje ta' dokumentari fuq Netflix minn għalija jismu Life After Life. Rajtu. Life After Life. Naħseb sibt ħafna wens. Tama fih, eżatt, insib ħafna tama fihom dawk. Eżatt. U qablu fil-90s kien hemm ieħor, xaġa simil xi life. Imma mbagħad jiġuni d-dubi, daqqa nkun tajba, daqqa jerġa' jiġuni d-dubi, mbagħad tal-blieħ. Xorta naffaxxina ruħi ta' jien niltaqa' ma' xi ħadd li jemmen bajnejh magħluqa bħalma kien missieri per nieħu pjaċir nismagħhom pereżempju. Fim, per eżempju, għana kena problema kbira, ommi tgħidli, kena problema kbira fil-familja, ommi tgħidli bit-talb, u dit tmur qudiet u jien kien ikolli għabtitnulija. U ngħidilha ma mhux talb għandna bżonn niċċaqalqu u nagħmlu da. Ma kont ngħidilha għax jien la ommi fiqet u taf kif ħasseta tajba bit-talb għalfejn. Ifhem nasib jiena l-kundizzjoni tal-bniedem fiha nfisha assurda speċa l-eżistenza li inti f'daqqa waħda ma konx u f'daqqa waħda tkun u mbagħad terġa' ma tkunx. Eżatt. Diġà ma assurdità kbira, ġifieri il-fatt li wieħed issib isib il-kuraġġ f'daw l-istejjer ta' mitoloġiċi jew reliġjużi jew eżoteriċi, mhux eżoteriċi insomma. Ma naraħix stramba xej, anzi jien naħseb li jiena fil-fema tiegħi il-Bibja ħafna minn partikolarment l-Antik Testament huwa l-bniedem, partikolarment il-Ġenesi, huwa l-bniedem jipprova jinnegozja l-arfin tiegħu li hu jeżisti spiex, il-kuxjenza tiegħu. U tajjeb. Għalina. Sekonda, għadna qasamet l-introduzzjoni ma dil-mara gasma l-pjanċa ma Klera Ġisorde u jek tara l-Instagram ta' Klera Ġisorde way gasma l-pjanċa naħseb ikun subtitle Hello. Aċċettawa. Mela, l-lum għana għat-taħdida numru
ħadd ma jaf, qatt ma nkun nafa, ma nafx għalfejn, dirtni għaf ngħidli tan-numru. Għana l-Claire Agius Ordway għal min ma jafx, tafu. Claire hija intraprenditriċi fil-qasam tiegħi tal-medja, tuġobni partikolarment għax tagħmel mill-interessi tagħha għamlet nisġet professjoni mill-affarijiet li joġbuha, jekkux it-trobbija, jekkux l-isport, jekkux il-fascinazzjoni li għandha bin-nies aktar minn hekk fi Claire kemm ili nafa dejjem sib dispożizzjoni infantili, però mhux bil-mod derogatorju, dawn il-parajnej dejjem miftuħin biex id-dinja jilqawha fil-wisa possibbli kollha tagħha u li jiġi miegħu da huwa moħħ li perenjalment qiegħed ifittex li jiġġedded u dik hija xi ħaġa li nammela ħafna. Thank you. Impenjata ħafna u veru l-insomma bniedma solari bid-bissima effettiva. Simpatiċissima la Claire. Qabel nibdew għandna wkoll illum fostna il-Del Montanaro l-lum hija l-in-house fact checker tal-lum ġejja mill-Montanaro clan. Il-Montanaro clan hija clan leġendarja mostija ta' nies vera artisti, kont band ma' ħuta tnej. Wieħed kien bassist, li kien kitarist, ma kienu ħafna iktar minn hekk, apparti li kienu anka bravi fl-informatika, kienu jinżġu il-mużika mal-informatika, kellhom widna tajba ħafna għall-arranġamenti. Insomma, u Adele kienet uħtom iż-żgħira li kienet tkun magħna fil-garaxxiet u hekk u dejjem kellha insomma opinjoni interessanti. L-aħħar darba kienet hawnhekk ta' Patrick Gaffiero, li ġifieri fil-break tatni mistoqsija vera tajba li użajta u vera ħadmet. Insomma, u issa merħba fostna Adele, sponsors. Derek Meets, ilu miħaj mill-bidu, mux għetnajt mill-bidu tal-podcast, imma mill-bidu ta' meta bdejt nagħmel kwalunkwe ħaġa valida f'ħajti. Il-Free Hour, l-Sphinx, grazzi l-E-Cabs, Mattress Collection, Frank's Gentleman's Essentials, Charisma, Sanja, Eco-Spa, kif ukoll l-Teatru Malta, Two Shot, fuq il-poster, il-play ta' Manuel Dimek, li meta tiftaħ il-play road 26, 27, 28, ġviri ġa kien il-weekend li għadda. Insomma, nitfawlkom id-dati ximkien għal taħt xinu l-kronoloġija qatt ma konna ħbib fuq l-ebda pjanura. Infakrukom patreon.com/Jon Mallia. Dal-aħħar il-Patreon qed jikber b'mod radikali. Għandek Patreon? Lej, nsegwik missa l-kollega għandek Patreon tiegħek? Le, Le, m'għandekx Patreon, irrid nlaqak mal-meravilja li hija l-Patreon. Bażurant Patreon hija paġna fejn in-nies li vera jappoġġaw ix-xogħol li tkun qiegħed tagħmel jissieħbu, isiru membri tal-komunità tiegħek u jappoġġawk permezz li jagħtuk pereżempju donazzjoni żgħira ta' 2 jew 5 fix-xahar u permezz ta' pereżempju żewġ kameras tanihom upgrade bid-donazzjonijiet li bagħtulna n-nies. Aktar minn hekk ovvjament inti tħossok jinkoraġġuk u speċa tara n-nies li tant jisibu valur fliet tagħmel li għażlu li għatu xi ħaġa żgħira. Hija xi ħaġa inkoraġġanti immens, apparti li fuq il-Patreon ukoll ikun ħafna taħdidiet li minkejjin rari nsib ħin li nidħol fihom. Ħafna mid-drab meta nkunu qed nitħattu speċ ta' nkunu qed nixtarru x'hemm miktub fuq il-Patreon għax huma n-nies l-iktar in-nukleju tal-komunità tagħna. Naħseb dak kollox bħala introduzzjoni, l-ewwel darba l-introduzzjoni sar xi kwarta wara. Mela, like, subscribe fuq il-YouTube, il-join ħanitfnuha. Ħanibqgħu nużaw il-join? Join jekk tixtiequ. Għandna nies imma li actually għafsu għal-join button. Il-YouTube għadu effettiv qed naraħ l-inqas medium li jidħlu fuq jekk tixxerja link minn fuq. Le, tixxerja link minn fuq il-Facebook jobbor. Sewa. Ġifieri jiena fil-bidu l-ħaġa ma kontx nafa u aħna bdejna ntellaw il-videos fuq il-YouTube. Eżatt. Mbagħad intuhom share fuq il-Facebook. Le, mhux tal-li beda jippenalizzani fuq il-posts l-oħrajn ukoll. Ġifieri bażikament trattani ta' traditur. Anke jiena għamilta dak li żball.
Ma xorta ġviri, pero mbagħad bħala biex tfittex il-video li YouTube huwa ħafna iktar faċli. Inti tikteb Jon Mallia Agius Ordway jsibu. Facebook iktar prekattiv biex. Mbagħad x'għandna iktar. Mbagħad hemm l-Spotify li ħafna nies isbuħut li partikolarment. Jiena Spotify. Eżatt, assumejt li inti tisma' fuq Spotify. Għandna TikTok account, ġiri l-affarijiet. Anka jiena kelli nibdiha għadni ma tħallx daqshekk. Tajda bċertu trepidazzjoni. Li għax għadni l-ewwel kont band li nidħol fih. It-tfal tiegħi qalu li jara ma jfettelekx ma tiftakarx dak u beda għal ċertu ġenerazzjoni biss. U mbagħad bdew jidħlu l-ġenituri u kulħadd jisfenu jagħmel u tfal bejnietom daw jitkellmu kien hemm min beda jistgħu qalu li jara ma jfettilekx. Jiena l-kemm jien kont nagħmel comedy not the type li noqgħod nagħmel il-videos u nisfen magħhom. Imma bad somehow da sajf peress li ħafna mix-xogħol tiegħi huma jkunu joħdu l-ritratti jew joħdu l-videos qalu li ma now it's time li tagħmel it-TikTok. Basta imma t-TikTok jien nagħmlu ġifieri dak li nixxerja fuq Instagram a workout, intellaw, xorta ma nitsfinġ u hekk. Imma għal-kem tara fejja sal, għadni ma nħosni ġaqsek ħafna 100% komda, xorta Instagram għadu l-iktar platformi. Ma jkett titfall l-istess kontenut. Mux dejjem. Għax jisat qed nistudja li dak li jaħdem fuq Facebook ma jaħdemx fuq TikTok, jekk video imur li tajja fuq Instagram jitmela TikTok mux jaħdem. Somehow għadni ma studjajtix dik l-algoritm. Jekk jaħdem fuq TikTok ma jaħdemx fuq Facebook. It's incredible. Kif taħdem il-biċċa tax-xogħol. U allura għat-TikTok x'qed tagħmel? Għamiltu m'għadni ma ntfajtx għax jiena mbagħad jekk nagħmel xi ħaġa ġifieri irrid inkun nagħmilha sew. Issa jirrikjedi li tkun on social media, allura x'nagħmel nibda nistudju nfittex inniżel editing apps pereżempju noqgħod jekk issa il-xogħol jirrikjedi li mmorru fuq TikTok, immur fuq TikTok jien, fimt, mhux ħalamel bħalma jagħmel kulħadd, niġi nipprova nikrea l-ħaġa jien, imbagħad sakemm nistudja u nara kif taħdem. Meta tajt tistudja x'għadd nistudja noqgħod infittex ħafna jien. Ma jmetlekx inqum kmieni pereżempju satej minnhom infittex biex nimpruvi x-xogħol tiegħi. Nfittex l-aħjar editing apps, nfittex l-aħjar pereżempju mod l-aħħar mod kif qed jeditjaw pereżempju jew xiridu iktar in-nies jew noqgħod nistudja jisma' li ma workout l-iktar li ssejvjaw in-nies. Ġiel intella workout u jissejvjawh. Kun hemm min jissejvja ħafna u ninduna pereżempju li dak għax kellu dak id-dawl jew kellu dak il-kulur jew kellu dak il-filter. Jiġifieri iktar mill-eżerċizzju jew ix-xorta ta' workout jew ir-rutin iktar għax nagħmel l-eżerċizzju għax naf x'jaħdem mhux ma jaħdemx imma dik iżni drajta għax in-nies jibatu lil messaġġi diretti. Jidhru lilha kemm kien tajjeb dak pereżempju. Imma unfortunately il-klijenti jaħdmu bil-views u bil-likes. Sħalli għalli dal-aħħar l-algoritm tal-likes imbidlet u naqsu ħafna reġa' u ma nafx indu ngħidx. Ma nafx kif taħdem fuq Instagram. Le, ma tantx nagħmel. Għalina my Instagram is nascent. Imma le, ma mixin, ma jena vera, jena ġviri forsi iżar minnek fleta ma jena boomer seba darbit ikbar minnek. Jena, teċitani, najt, jekk jena mixi għalem, namel kontenut li huwa appropriate mal-etta tijaj, ovvja, mux għanqot namel ċertu kummedji u hekk, imma jekk id-dinja mixi għalem u jena tandi l-enerġija li naħdem. Xinu li mu għal-kummedji li? Kummedji li forsi namel li jena konġi ħafna għandi tfal gbaru. Niftagal u għedder bil-kon għanamel post bil-Mallia, per eżempju. Mort insaqsi il-gbiru tijaj. Il-gbir tijaj kien iġib, per eżempju, sħabu kollu, du vera jħobbuni kolla, isom it-tfal tijaj. Imma jimma rridxu ma għawacċajtu. Li għajdu, ummu kolla, per eżempju, tamel, u jini li naqra, issa namela ġurri, issa saret ħafna iktar komuni. Imma tamel tal-ewel darba u tinsix li kont lift ħafna l-pis, qabel it wasn't non-existent kienet dil-ħagġa li meta l-ewel darba xaħat għallisma nil-Malli trid taħdem għalija kien. U kif ħada żgħir? U l-ewel ritratt il-kbir kien, dak iż-żmien kien għadu żgħirta. Niftakar konna ħadna ritratt delli Mara. Kien ħad li ritratt delli Mara kien bil-bikini. U tom nizla, taf kif.
Tellajtu u unbelievably enough dakinhar li tellajtu għax kien jidher imma differenza ta' kif kont imbdilt, nirċivi l-ewwel post, paid post. Klient kien qal li isma' li tagħmel post bil-ħwejjeġ. Kemm ilha di l-ġrajja? Ħansibilek. Naħseb 2017. 2017, ritratti għak? 2017 u 2018 ħad inti. Delli mara. Ma nafx. La, fl-aħħar, għadix fil-bidu. Fil-bidu, Għammur, pastura semmejt għandu u xtaqt nishtara naqra miegħu kol. Inti l-lum stembaħt fl-4 ta' filgħodu? Mux stembaħt inqum b'enerġija kbira. X'in differenza li bejt istembaħ u tqum? U għax qabel niftakarni taf kif jaqsal il-ħin biex inqum. Jienet l-għdi tallimt ħafna dal-aħħar bil-podcast, bil-kodba li naqra, qabel ma konċ naqra ħafna ma tantx kelli ċans. Bil-ħajja li għanna taf kien musu xoqt tamel satej taqra. Imma, insomma, dabdejn nisma dal-podcasts, wieħed iġib liħor, u insomma, bdejt naqra fuq dil-bicċa xogħol li tqum kmieni. Jiena kont naf li jiena I am a morning person, għax fil-għaxija mbati, per eżempju, ma bdejt naqra fuqha, insomma, u bdejt nagħmel habit żgħar kif nagħmilha. U unbelievably enough fil-ġisem jidra, amen. Ġiri sa anka jekk per eżempju jkolli okkażjoni noħroġ xorta fl-4 bum inqum bajnejja miftuħa. Inqum, ninżel isfel, nieħu tazza misħula, u mbagħad nagħmel cappuccino għalija mbagħad. L-ewwel sija nagħmel dak li għandi bżonn nagħmel fil-ġurnata, mela jekk jien għandha ħafna xogħol, ħanaħdem. Għax jiena ngħid li dik is-sija ħadd issettja it-ton tal-ġurnata. Jekk għandi bżonn forsi qiegħda naqra dawn u għandi bżonn naqra kuraġġ insib xi ktieb illi nieħu pjaċir naqrah u nosni aħjar. Jekk ħajkolli ġurnata challenging, nipprova nagħmel xi ħaġa challenging li m'għandix aptit, hija sempliċità anke jien naf niknes isfel pereżempju ma jkollokx aptit. Ma noħroġ naqra xi ħaġa żgħira li tagħmel sforz. Għalija taħdem hekk u min jgħidlek di x'inhi bela, imma għalija taħdem li I set the tone for the day. Vera, kunċett interessanti, jeda. U għalija ħadmet. U f'dik is-sija xi ħaġa li qrajtu li taħdem għalija hija maġika, jkun hemm kwiet perfett u l-isbaħ ġon meta rnexxieli mhux dejjem nagħmilha xi mur training fis-6. Imma darba ħriġt niġri fl-4:30 għax jien ġili kolli palpitations u ansjetà bħal ħadd ieħor meta nkun għaddejja minn problemi b'taf kif u jiena dik il-mediċina tiegħi. Il-ġiri. Ġili tanga fil-9:30 inkun qed nitried pereżempju nkun sa norqod ngħid ħanilbes u mmur niġri u l-paċi u l-fer. Issa l-problema tkun għadhem kif immur id-dar ħanerġa' nsiba. Imma l-paċi li jkun hemm f'dik is-sija bejn l-4 u l-5 fl-arja. Sa tgħid li forsi timmaġina ma jiena nħoss ħafna. Però il-problema minkejja li problema hija xi ħaġa oġġettiva li inti issa tinnegozja, ħafna mill-impatt tal-problema, naħseb anzi il-parti l-kbira tal-problema, tal-impatt li tagħmel fuq il-problema hija kif inti tinteraġixxi mal-problema u your emotional state, ġifieri nassumi li wara li tmur tagħmel din il-ġirja. Li wara l-ġirja xorta nkun imma nkun inħossni ħafna ħjar, inħossni għandi lodda issa għax it-tini dik l-endorphins, jew mur ġili noħroġ ngħid ħanagħmel 5 kilometers u nispiċċa nagħmel 15, pereżempju ngħid illallu kemm mor tajjeb. Il-problema tkun għadhem, imma jkolli l-lodda jkolli ċans naħseb, ikolli l-lodda biex niġildela naqra ħjar milli kieku ma mortx. L-idea li tagħmel xi ħaġa fil-għodu li tiddetta t-tema l-pija tal-ġurnata qatt ma taħdim li pinna. Tidna waħda li ħadmet ħafna fuqi. Per eżempju, jien jiġi żmien fejn is-social media jħover ħin kollu, inkun kollimkien fi traffic niċċekkja l-moment. U jiġi one time li nibda ngħid qed niddejja bija nnifsi għax it's too much. Prescribe. Ippruvadi, ma nafx x'ħa taħdimlek. Mela, jiena għandi vizzju fil-għodu kif inhom l-ewwel ma nagħmel nara l-mobile. Ipprova fl-ewwel sija ġilida dik. Fl-ewwel sija tal-ġurnata għid mhux qasam missu, jiena għalija fuq taħdem. Laqsim missu, ninżel isfel nagħmel it-tazzilma, nagħmel il-kafe u naqbad naqra, jew naqbad naħdem. Unbelievably so, fuq taħdem li mbagħad vera ma jkollix immissu
għax tant inħossni tajba u taħdem għalija l-ġurnata, issa wasal biex nerġa' nagħmilha. Issa nagħmilha fi żmien il-Christmas ħalli ma noqgħodx il-ħin kollu fuq il-mobile, anzi noqgħod iktar ma' tfal għax ikonna naqra iktar holidays. Fuq ma taħdemx, din għamela li fil-għodu. Ma tmissux. Ma ħares. Imma be conscious about it, Le, ma ħares, le, konxament, le, jiena nkun irid daw jafu, daw jirċivu, għalla jirċivu l-voice messages minn għandi fil-5 Inti fiex intqum? Bej il-5 u 6 ximkien hemmhekk, ġili mbagħad ma nkun qed niġbida l-iktar tard is-7, l-iktar tard is-7 anke nhar ta' ħadd ġifieri. Imma u nagħmilha di konxament ngħid anzi ħalli mobile id-dar u pereżempju mur il-ġim. Pero xorta estra. Pero għadejm speċta għazmin fej ċertu elementi temmek. U bil-fors, il-natura tijak ovvja li ħattik li t-ċekja isma fl-ħar mill-ħar ħna nista noqdu attenti għal-likes, noqdu attenti għal-vi. U mux dak bis, iktar biex tara kif I am not above likes, ġifiri vanita għandi daqs kolħar fil-kamra sewa. Pero iktar għaxem ħafna għajr il-podcast jaħdem u kol għax għandu ħafna partijiet anċillari il-videos iżżar, għanna TikTok, għanna per eżempju mur namel avvenimenti fej mur nitkellem, innaf il-weekend ladda per eżempju mur nitkellem l-università. Allura jkun hemm ħafna minn daw il-moving parts, l-lum kellna intervista ma' Times, per eżempju, li ninsa, vera ninsa. Allura, waħda nintebaħ li jekk ma niċċekkjax, mela. Għajt li ħaninsa. Li anka jina ħafna drabi, xogħli qasir ikjedi l-iktar ikolli il-post schedule, bil-forsi rid nimmonitorjhom, bil-forsi rid nippostjaw, bil-forsi rid neditjaw, bil-forsi rid noħodhom. Ġifieri ma sax nagħmel mogħtija. Ovvjament, meta jkun hemm post li tkun sejra tajba, jkun ħafna interazzjoni, nieħu gost jekk kolli nieħu gost nirrispondi l-nies u nidħol fit-taħdita jena wkoll. Mhux ovvja, għax ħafna jgħidulek anke jgħidulek tagħtix każ u tagħtix każ. Aħna taddemmu l-laħam u fl-aħħar mill-aħħar. Nagħtu każ l-importanti li ma tivvalidix ruħek, ma tiddefinix ruħek minn dawk il-likes. Ekku. Imma taddemmu l-laħam li ovvja ritratt, pjaċir imur li tajjeb ngħidlu l-aħwar ir-raġel l-Ewrop kemm mar tajjeb u ġieli jkun hemm ritratt li minn għalik jagħmel xi ħid kbir u ma jagħmel xejn, fimt? U tgħid x'għamilt ħażin. Ovvjament validation is important u kultant anke fis-sensina anke minn innifsi nġib validation. I'm a very harsh critic of myself. Allura meta nikteb xi ħaġa u nħoss li tajba speċi nieħu validation. Self-esteem is self-esteem, għasma ħna għedinaw, taf, memx għalfejn għajdlek, ħna għedinaw namlu l-media xie self-esteem tana xie ħin bata, tijaj bata ħafna meta kien zaħir, u għadni sal-lum. U il-lum għaddix nara bħala xaġa ħazina, għax jina l-lum tpoġġini nċek. Issa, jien mandiġ il-bżon li, nitħadet anka per esempio Mark Lawrence għalli jena vera nħogost nider. Jiena minn kajja li ħaj id-daħqa li s-tisma issa, jien mux li nħogost nider. Sewa, jiena l-iktar ħagġa li nħogost namel huwa, għara dak id-demel. L-iktar ħagġa li nħogost namel huwa li nikteb. Sewa. Eżattu tidher. U l-iktar ħagġa li nħogost namel li nikteb u li nħogost li għandi relazzjoni intima mal-lingwa. Is-sanserta li meta dil-intimità nesprimi għajek, taħdem u it-tieni aċċess biex nesplu biex nagħmel kontenut li jinogħġob. U allura jiġi sostenibbli. Niltaqa' ma' nies tal-ostja bħalek. Le jiena nħobb nider. Ovvja, nħobb nider. Kieku ma nagħmilx ix-xogħol li nagħmel, fimt? Ma mbagħad inħobb il-ħin tiegħi wkoll waħdi fejn ma nider imkiene. Ġieri dak irid ikolli minnu wkoll. Imma inħossni nieħu pjaċir li għandi x-xogħol. Fimt? U naħseb dik hija li minn għal-marit ikolli nħossib naqra iktar tiegħi nnifsi bla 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 ma ddejjanix. Dik sabiħa li fil-medja speċta jkollok
biex tal-lum qabel ma ġejta u mortu għamilt l-undercut qabel ma ġejt. Biex narak jiena sabiħ. Huwa xaħda sejr Pariġi mal-mara u għol. Fil-sens dejjem sirt namela sar parti mir-ritwal. Imma tajjeb għax meta ma kontx, meta kont kittib biss, per eżempju, jekk nurik erba' retratti tiegħem meta kont kittib biss. Kont imqanfet. Afro daqshekk, dak iż-żmien kelli nuċċali kien kont impoġġi fuq dan nuċċali u oqda u mbagħad nitfgħu fuq wiċċi u ma jinteressanix. Eżatt. Le, importanti, u li tuħsib li l-ek nifsek u għalli, jisaj mux waħda, per eżempju, mux waħda vanituża ħafna li kolla ħjar ħwejċ u għek ta' ma jennaf, miċi sabiħ li persona tuħsib ta' ħanfisa u tkun nadifa u għek fl-ħar mill-ħar. Diment li kunem iktar sfumaturi għal-bniedem l-estetika biss. Nasib l-estetika. Le, anzi, quite relax, dejjem bit slipper u dejjem mek, jien mux niddeja meta jkolli okkazjoni li nħroġ pulita u hekk ta' ma ovvja xogħol jirrikjedi. Ma l-estetika speċjal importanti wkoll. Mela. Fil-medja l-iktar. Le, un kal-mara, lejn, u għet mill-laniet tijaj, speċal nibqa seksi għal-mara sakem. Anka jena, stra naqbel mija kara dik. Imma mux dejjem, imma dejjem at the back of my mind dejna, isma ma tafx jista jiġri. U aħna ħadna xerxin at the end of the day. Imma ikolli nistqar mija kien il-raġel tijaj juħsib tijaw. Ek, minnu dejjem kellu figer sabiħ u dejjem baqa ek. Imma neħu pjaċiru, ovvja. Ibat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. U jien ġej minn naqra background fej jinkonna missierhi u kienu jagħmlu ħafna ma' artisti akademiċi u għal dik il-ħabta kien hemm dil-prevalenza ta' isa ma nafx isa filosofija postmodernista fej inti kważi titixħdu ġismek biex inti tkun intellettwali u artist. Mela. Meta fil-verità il-Grigi x'kienu jipinġu, mux xi Adonis għanna jisuħireċ minn fuq il-palk ta' għanna Mr. Olympia. Allora għalija il-fat li t-prova kemm jista' jkun tqarrab it-tnej, biex bla dubju għat nsir atleta, ma nħu gos li. Imbnejt imma? Probablement inqast. Meta nafekina. Meta nafekina bnejt sew. U l-ġim u meta kontrajtek fil-bidu. Xaħames nilu għetnajdu ta' dawn. By the way, impressive, kif titrejant. Ġviri jina rajta live dil-affari. And it's very emasculating process that was. Għax titla għalla. Kemm inħobb. Issa jesir tinħobb. U tajba, men, spiex ta' profiċenti ħafna fija l-affari. Li fej ħattiħor minix ta' imma. Skont il-ħattiħor minu, spiex dej il-medja nazjonali, inti Wonder Woman, dej il-medja nazjonali. Bro, nafx innaj, le, kamon. Istinna na. Aħna, għet mill-iktar pajizi obeżi ta' d-dinja, dej il-medja nazjonali. Ija, imma jien nitrenja ma' ħafna nis, uħdejhom jien xej ta' ġifieri, jerfgħu ħafna iktar weights, jien għandha ħafna biżat, pereżempju, l-għodu għandet nagħmel handstand push-up, pereżempju, l-ewwel ħaġa li nibda naħseb li ħanoħod għal-wiċċi u ħanifqa' wiċċi pereżempju, u l-coach hekk qed lotlu ma' jien għandi xi programm illum. Imma mbagħad forsi għandi xi ħaġa li xorta nagħmilha. Ġalla volen kun nafla nifqa' wiċċi. Fimt? Namila, imbati, u hekk, imma niqpa nisfida l-namela. Nexxili, mbattam lajtnej, mbattam rġajt mar nexxili, xissa ikolli ġen, imma biex nerġa' mmur, ħaniqpa niprofa, ħaniqpa namela, fimt? Conquering. Toġobni ħafna, dak u element fil-bnedmin li joġobni ħafna, u ma xekku xrari u le, imma joġbuni ħafna nies li jibżaw imma xorta jagħmluha. Biex ta' bnidem li speċta mhux beżan fija u ma fiex. Ma jimbdej tard, insi xina bil-40 sena nibża, nuqu nitazzen u nuqot lura, pero dejjem kelli xewqa li nkun kif jien illum jien. Dejjem kelli xewqa, meta kon żgħira, konna minn ħafna l-sportivi u għaz bis kelli slipper. Kont wis għażjena. Ma dejjem kelli xewqa, sakemm saret realtà b'habits, daily habits, bil-bidla, imbdilt jien vera kas. Eżempju klassiku ta' mhux vera li min jitwilet tot ma jmux kwadru. Li tista' tinbidel. Totally.
mill-bidu sal-aħħar. Minkejja li dal-għodu, ma nsejt meta tkellimna. Li bdejtajd li l-bira. Li bdejtajd li spiex ta' wieħed mill-kodba li jattara u ta' Oprah Winfrey fuq l-ewwel 5 snin tal-infanzja. U hemmhekk speċa l-ewwel 5 snin għandek speċa ċertu ammont ta' hardwiring li jsir li qisu speċ ta' minn hemmhekk u mbagħad il-bqija tal-karattru tiegħek jiġi msejjes fuq daw is-sissi. Però inti qed tgħid li mhux neċessarjament minnu li wieħed jista' jinbidel. Le, ma jiena fl-ewwel 5 snin ma kellix ġifieri għax kont minni għażina. Pereżempju, mela ġejta li missieri minn dejjem kien jgħidli li kien jgħid li jara jiena ma nejra l-ħadd fil-ħajja. Għax aħna konna familja, sonx kellna flus u hekk. Kien jgħidli ma nejra jien nejr għall-isportivi li jżommu disciplina. Dik kien jgħidli minn meta kont għadni żgħira. Issa aħna ma ħadd minnha ma kien fl-isport. Imma konna naraw niftakar il-World Cup, l-Olympics u hekk u dejjem kien jgħidli dik. U issa jew jista' jkun li kif qed tgħid inti għax taqt nagħmlu kuntent kont ngħid xi darba. Ma laħax rani għax il-papa miet eżatt qabel ma milt l-ewwel ħafferet niftakar. Ma kont qed tipprepara l-ħafna. Kont qed nipprepara ma ranix sportiva kif kieku jaran illum. Kif jien illum naħseb qas jobsor li sirtek, fimtu li għamilt xogħli hekk. Imma naħseb kien ikun vera proud bija. Ġifieri qabel kont espliċitament għażina. Le, ma kont nitħajjar nagħmel xejn. Kont nipprova ta' niddeffes imma ma ninqalax sportivament. Kont nipprova mmur pereżempju basketball, il-coach kien jgħidli vera m'intix tajba. Għalfejn tiġi, kont ngħidlu ħanibqa' niġi biex nagħmel pjaċir mal-oħrajn. U provajt water polo qas idea għax kienu maskot. Sportivament ma kontx tajba, sakemm imbagħad skoprejt il-ġiri. Imbagħad skoprejt li l-ġiri u skoprejt li għandi endurance li neqpa' niġġieled dik. Allura provajt nibni fuq dik għaddi biss għandi tajba minn dal-affarijiet kollha. Illi neqpa' niġġieled. U qabel ma meta kelli tfal bdejt niġri bil-mod. U deċidejt li nagħmel il-full marathon. Full marathon kienet għalija, it was a life-changing experience ukoll ħanejlek għalfejn. Għax it-trenjajt għalija waħdi 6 xhur reliġjożament ma tlif ġurnata. U dik tittella inti tibda minn 6 xhur qabel tella 20K, 22, 20. Għana lejla ħar tispiċċa tiġri. Inti bdejt minn zero. Mela bdejt minn zero. Mhux għal full marathon tal-ewwel għamil trace u mbagħad żied u mbagħad darba kont qed naqra kien li hemm full marathon is a life changing experience għattu xi eżaġerazzjoni għalfejn. U ħanfehmek għalfejn tiġri. Biex għamilt 6 xhur nitrejnja għalija issa nerġa' ngħidlek hawn ħafna jagħmlu ħafna iktar minni ma insomma għalija dik kienet. Għamilt 6 xhur nitrejnja waħdi għalija u kont inqum niġri filgħodu kmieni wkoll. Dak iż-żmien kontx inqum kmieni ma kont inqum niġri kmieni. Pereżempju tiġri 4 sigħat lejn l-aħħar inti f'Jannar. Għax inti tkun fi frar. F'Jannar tiġri 4 sigħat waħdek. U kien ikolli nagħmel kont nibda nikpi bid-dwejja għax irid nagħmilha minn ġimgħa qabel imma kont imur xorta. Għalhekk it is a life-changing experience u mbagħad on the day. Inti għandek 42 kilometers sewwa, kif taża jiena kif konna sal-fejn il-Madonna, dik jgħidulek you hit the wall, isek tibda titlifa naqra. Kif nasal fejn il-Madonna tal-Marsa dik li mi? Taf li mi dik il-Madonna li hemm il-Marsa jubla tal-Bajda. U hija dik li jifqu jagħmlu l-axxamata bil-belt. Eżatt, dik. Kif il-Madonna tal-Ar? Eżatt, dik. Insomma, kif kif tasalem dik juħiddi 35 kilometers u tibda titlifa. U tlif tajjen vera. Immin tix tamil deqpa d-dej. Kif tamilom il-42? Jien l-ewel waħda li għamil taf xamil, da jibdew ituk l-isponos. U biex titfa fuqek. U jiena tant lifta li bdejt naqbad l-isponos u nixxob minnom. Tannit. Bat wara wasalt fej id-depo u jkun hemm mejda bil-ġuġu. Tieħu l-ġuġu u reġejt la li kitsokkor u tiġiftijak u l-istrina bdejt namel. Imminti biex għamilt 42 għalija li kont kważi 40. Menti li t-tiġilet. Kif tasalu tamila? Għamil ġima on a high li ma najdlek xiex inti tibda taħseb. Tajtara la għamil dijen. Jista jiġi kullħat taxal kullħat nifla. Aħseb wara x'jagħmlu daw tal-Ironman u daw tal-CrossFit li jagħmlu hekk. Ma fimt għalhekk itiżax inti
l-isport u għalhekk sirt inħobbu daqshekk jien. L-isport itik għodda manki bars pereżempju, jien nibża mill-loli. L-ewwel darba li tlajt, nitriet ħanaqaf l-art, illum nagħmilhom rieħ. Jiena l-għamil dik fuq ix-xogħol u mbagħad initni. Ngħid l-għamil dik jien niflaħ dal-sponsor pereżempju ħaniprova nġibu. Jibda ssir iktar challenging miegħek innifsek u dejjem tibda tissoda iktar. Jien bdejt tard, bdejt ta' 40. Xorta ngħid it's never too late, at the end of the day. Illum li fim ta' dik il-formula li titkellem dwarha li inti tista' tagħmel xi ħaġa l-ġim li hija diffiċli u li allura tgħallmek xi ħaġa dwarek innifsek. Tfittxa konxament, tfittx konxament li l-klier titfaħħa f'din is-sitwazzjoni diffiċli. Eżatt. Biex tarek ix kapaċi tinnegozja u mbagħad minn hemmhekk titgħallem xi ħaġa dwarek. Jiddependi minn xi inkun għaddejja pereżempju, ma jien għandi coach partikolari li jtini affarijiet li jdejquni ħafna. Imma immur konxament miegħu għax ngħid ma ħanoqgħod nagħmel affarijiet li jogħġbu lili biss, inkella kif ħanimprovja. Fimt? Allura xorta mmur, u nasal ta' per eżempju ħallu dwejja daħi u titini per eżempju mbati fil-pull-ups per eżempju u jiqpajtijom li. U jien mux dawk jien inħobb training minn dawk li ssir zibel literalment jien tini għax jien endurance għandi. Jien tini sija naqbes il-kaxxi, naqbes il-affarijiet u nagħmel imma daw l-affarijiet ta' strength u snatches u għek nobodhom b'qalbi kollha ma xorta mmur. Kif ħan ikber jek mux ħan għamil daw l-affarijiet li. Kif ħan ikber mentalment. Mentalment u fizikament u kollu. Fint? Lilen mill-ġim. Hemm ambiti oħrajn fej tfittex dan ix-xorta ta' Żgur, ċertu affarijiet li jkolli. Ġili per eżempju jqabduni. Nixtieq qed naqra biex nażel nagħmel fine line li nkun assertiva biżżejjed fejn ngħid isma' dik mhix kapaċi nagħmilha. Imma għadni minix daqsek, għadni wisq defsa li nkun irrid naċċetta. Mbagħad ħalli nistudja, pereżempju nkun ħan nippreżenta xi event li ma nifhimx hakka fih. Minix kapaċi ngħid le mhux ħanamlu, le ħanamlu, ħalli mbagħad noqgħod nistudja u noqgħod nipprova u vera nistressja ruħi, ġifieri. Imma għadni f'dik il-fażi fejn defsa biżżejjed biex immur nagħmilha bir-riskju li ħanaqgħad forsi tini l-adrenalina u qasna f'bija dik jien. Li huwa vantaġġ kbir, Speċa huwa parti minn fl-introduzzjoni tiftakara speċa li jint għandek din parti mill-fatt li inti defsa hija wkoll norbota mal-fatt li għandek din id-dispożizzjoni infanti li inti taħtaf kemm jista' jkun mid-dinja u tipprova kemm jista' jkun avventuri tidħol għalihom. U naħseb dak huwa u fil-fatt dak huwa li naħseb li ġalek inti tkompli tiġġedded. Hemm teorija, ma xejdu, insomma, prinċipju għadu the area of proximal development. Ma nafx għax ma jizbieħ. Le, kien sar dal-esperiment bil-ġrieden, bazzament. Fej, bikun hemm ġurdin kbir u ġurdin żgħir, ġurdin għazar minnu. U daw, they play fight. Sewa, this is how they pass the time. Jow jagħmlu l-lotta. U intebħu li il-ġurdin il-kbir minkejja li sta jerbaħlu dejjem. Il-ġurdin iż-żgħir darba kull erba' pereżempju jħallih jerbaħlu. Għalfejn. Ħalli il-ġurdin iż-żgħir jibqa' jtieħed divertiment. Imma li jiġri mbagħad għall-ġurdin iż-żgħir li dejjem jibqa' jtejjeb lilu nnifsu. Eżatt. U l-ideja li speċa teorija li mbagħad ħarġet minn hemm kienet li inti għandek dejjem tagħmel affarijiet li mhux dejjem imma ħafna drabi għandek tagħmel affarijiet li taħseb li probabbilment ħatfalli fihom. Però jista' jkun hemm jinnaf għandek 20% ċans li se tinnegozjhom u se tasal. Umbat eventualment iktar ma tipprova speċa imma li per eżempju jinnaf tidħol fir-ring ma' Mike Tyson m'għandek tagħmel qatt biex ta' xejjen għal dejjem it-tama tiegħek li. Le, imma per eżempju jien għadni naqa' superva li per eżempju jien inkun dejjem waħda mill-ikbar.
Jekk imur nagħmel klassi CrossFit pereżempju, ġeneralment inkun waħda mill-ikbar l-età. Għadni naqra proud li ngħid pereżempju alla ħares jiġi pereżempju coach jgħid li inti ħaterfa' nqas minn pereżempju l-dik tiegħek 10 kilos li tieni 5 għax taf kemm noħodha. Issa ħalli ma nerfa'. Rari, għax naħseb issa jew drawni jew hekk, issa ħalli għali ma nkunx tajba daqsa ta' probabbli, ma xhur sar ikun rid nipprova. Għadni sissa, jista' jkun inbidel jien tant inbidilt f'fażijiet f'ħajti li jista' nqum għada u ma neqpax hekk ta'. Issa għadni hekk. Ma tantx tidher fażi, però din. Mhux il-fażi tal-fitness ta' li dik mhux ħatmur. Il-fażi li tibqa' brasek daqshekk. Jiddependi minn żmien li nkun għaddejja, jien naħseb ħafna. U ġieli ngħaddi minn ħafna żmien ikraħ, meta xi ħadd jgħidlek nofsta kelma jew nagħmel event pereżempju li jiena naħseb li kien diżappunt kbir, jiena jieqpa jkaxkar miegħi. I have to work really hard biex ma neqbax naħseb fih u biex ma jkomplix ikissir li l-estim tiegħi. Ma nurijiex, naħbija, imma naħseb ħafna u newden. Allura, jista' jkun li nibidel, il-possibilità immeda, fimt? Jien naħseb u newden ħafna. Allura għat jarani jeri feri u nitħaq, bla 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 bla, imma newden u nixtar. L-parti tal-ġurnata tkun qed tewden u tixtar. Il-ħin kollu. Palissa li fiket naħseb u xħat najt u ma edha komda. Illum għamil ġurnata newden. Tejt nejt, biex nejt il-verità dej nejt imma tejt tħankun interessanti għal-ġon, jo per eżempju ħanajdu għaffarijiet kif ħatkun illa, issa rajt. Issa li għat. Jo, għat issa. Storja naħseb li għatta xi 17 darba fuq il-podcast ta' Mike Tyson. Ta' Mike Tyson? Ta' Mike Tyson ta' fant l-istorja ta' Mike Tyson ġis smajtni ngħid. Le, tista' tgħidili. Jeżisti video importanti ħafna għal kulħadd fid-dinja li għal ta' Mike Tyson jispjega it-terrur li kien iħoss mill-moment li kien jiffirma li se jġiret kontra xi ħadd. Issa da Mike Tyson kien dak iż-żmien l-iktar bniedem tal-biża fid-dinja, però xorta kien iħoss dik l-ansjetà. Li ma ansjetà mbagħad kienet tixxejjen la darba. Kif issarrafa? Kif issarrafa? Inti għandek dejjem choice fil-ħajja, tista' l-ansjetà ssarrafa billi tiqgħod fis-sodda u ma tagħmel xejn. Meta jgħid ħanipprova ma rrid inkun lesta l-kollox. U l-ansjetà u l-eċitament jidher li huma l-istess kimika fil-ġisem. Tiġi norepinefrina. Per eżempju, qabel fit-teatru kienu jgħidulna, dik li titlef l-eċitament, per eżempju, ma jkollokx performance tajba, ma naqbilx magħha. Għax jiena jekk kont inkun eċitata ħafna u noħroġ u kif nisma' li l-nifsi bleħniet jitriet, daqshekk nintilef. Jiena rrid ikolli kontroll tiegħi nnifsi sew biex t-performi għazew. Fimt? Asna, fina kelli taħlita ta' tnej, so ġili il-performance kun vera tajba għax nkun marx kullem xebadre li għaddeja minn ġismek. Le. U nikkonċentraw naħdem għalija, millux kelli event, zomma rrit niprezentaħu u jiena ġili, taf kem namilla di. Inlaqla, meta noħroġ, l-ewel ħagġa, l-ewel sentenza li najt ġeneralment teħilli. Which is normal, neqpa d-dejja u ma tamillix da. Imma kelli dal-avveniment kbir li rrit niprezenta u daħalta frasijiet ma d-darba jiġri fl-ewel sentenza ma rridx il-laqlaq. Għax fl-oħrajn tgħaddi, għax teqpa sejra. Imma dan kien avveniment naqra kbir u għat ma rridx. Taf kemm ħdimt għalija. Irnexxieli ma nlaqlaqx. U ħdimt bija anka bċertu affarijiet tal-fitness konnit. Ħanna nagħmel ġdi, jekk nagħmel din nagħmel oħra ra moħħi kif jaħdem ta'. Imma ħdimt għalija gradually ħrixt u ma tlaqlaqx. Dakinhar. Issa nista' neqpa' nlaqlaq kemm irrid għax ma tagħmilx differenza, ma dakinhar ma rridx. Kif qegħdin fuq il-tema tal-għanijiet? Inti persona li jkollok ħafna għanijiet, speċta li qisu l-lan huwa il-fulkru tal-ferħ, tal-serenità tal-ħajja. Nistgħu nixtarru ftit x'taħseb skontok biex għax aħna kulħadd għandu l-għanijiet sewwa. Min għandu l-għan li pereżempju jibqa' jitħażen għax dak tal-għan tiegħek. Inti saqsejni tiegħek x'inhu? Iktar Nistan saqsik, sorry. Tiegħi x'inhu? Mhux suppost nsaqsik jien ma nsaqsik. Suppost hawnhekk tittinsija speċi jekk nibtet domanda
f'moħħok. L-għan tiegħi huwa pjuttost sempliċi, nixtieq insir naf lil Jon fl-interità tiegħu. Jung għandu dan il-konċett ta' dell. Id-dell huwa speċa dawk il-partijiet mudlama, mhux neċessarjament oskuri u ħżina jew patetiċi. Imma jkunu l-partijiet li inti ma tafx. Eżatt. Issa biex inti ssir tafhom, trid tgħix il-ħajja li tgħix inti. Bażikament. Li tfittex tagħmel affarijiet li joħorġuk mill-comfort zone. L-għan tiegħi huwa da, jien nuża ħafna l-lingwa biex nixtar dak li jkun għaddej f'moħħi, nikteb ħafna li l-nifsi, nikteb ħafna taħdidiet, konverzazzjonijiet ma sbatex il-leħen li għandi f'moħħi. Però wkoll għajr speċta dal-metodi lingwistiċi nagħmel ħafna affarijiet li jew beżawni ftit, jew naħseb li biex ta' jiena qabel kull podcast nkun b'xina ansjuż għax ma tkunx taf x'essid fil-bniedem li ieħor ma tkunx taf jekk hemmx kongruenza bej dak il-bniedem ta' quddiem jekk hemmx taf dak il-chemistry, eċetera. Ikun hemm ikolli jew jekk jiena llum mhux inħossni partikolarment luċidu forsi minix u għall-konsegwenza ħajbat il-podcast, jekk ħajbat il-podcast ħajbatu dawn in-nies kollha, ħajbatu dan nies kollha, mbagħad in-nies ħajbdew jgħidulna la Jon kemm ignorant. Il-fatt li nagħmel affarijiet li qabdu l-ansjetà naħseb ikomplu speċa juruni elementi tiegħi nnifsi. Eżatt. Li jiena ma nafx. Dak huwa l-għan tiegħi. Però dak huwa l-għan prinċipali ta' ovvjament mbagħad minnu jimtu għandi mhux hekk affarijiet oħra. Però ma ben artikolati jiġri nafx x'inhu eżatt l-għanijiet l-oħrajn. Fil-fehma tiegħek, x'jagħmel għan aqwa minn ieħor? Lej, ma naħsibx li għan huwa aqwa minn ieħor, għax jekk għalik jista' jkun li tagħmel programm li jkun internazzjonalment famuż u għalija l-għan tiegħi hu li jirnexxieli nimxi minn Birżebbuġa sa Buġibba. Li għamilni kuntent daqs kemm lilek jagħmlek dak, ma nistax ngħidlek li tiegħek aqwa minn tiegħi. At the end of the day, jiena niddeċiedi li huwa għana li aqwa mill-ieħor għalija ma on my terms. M'hemmx għan. Ma sax ngħid tiegħek tajjeb, tiegħi mhux tajjeb. Ħansaqsik mistoqsija differenti. Le, mhux għax ma fimtix. Le, inti tajt li l-għaniet huma suġġettivi. Għandek target, jindik l-importanti li bniedem ikollu target, għax jekk inti tqum filgħodu mingħajr ma tafx fejn ħadd rasek jew ma tafx se tagħmel. Ġeneralment tiżviluppa għanijiet tal-qamel, spiex għanijiet li jkollhom short-term gratification, il-bniedem spiex very basically speaking, il-bniedem dejjem għandu għan, spiex ta' għandi l-ġuħ u għandi għabtid dak il-gato, l-għan tiegħi hu bħalissa li nifqa dak il-gato, għala bibi jekk għandix bżonn nitlef il-fis. Hemm għanijiet li jkunu iktar marbutin ma' immediate gratification. Għandek raġun. Mela, femtilek ħażin. Laqan li taħdem għalih importanti għalija jien. Li inti qed tibni għal xi ħaġa li ħatasallek. Mhux dawk l-għanijiet dejli li qomt, mort l-qoddis ġejt l-ura, nitkellmu fuq xi ħadd kbir pereżempju. Għan li qed taħdem għalih, tista' tkun ġirja, tista' tkun qed iġġemma ħassifer, tista' tkun biex tibdel il-kamra tal-banju. Dejjem irid ikollok naħseb il-bniedem parti mill-kuntentizza tiegħu fajnejja qed ngħid fl-opinjon tiegħi hija li jkollok target biex tagħmel eżami, biex titkellem bit-Taljan jew biċ-Ċiniż fin naf. Issa x'kont ħatajd li inti forsi forsi lim set ta' prinċipji tapplika kler biex tażel l-għanijiet tagħha x'għandhom ikunu. X'jagħmilni kuntenta ġifieri pereżempju jew ma tajt li ħanamel dan l-għandi għajjena. Hemm lan ovvja bħal kulħadd li nara tfal kuntenti u setillu hekk u hija ma dak normali. Jiena what makes me happy li nkun attiva u li nkun produttiva, li nkun kreattiva, li nivvinta xi ħaġa. Bdejt ngħidlek fuq diska pereżempju. Jiena inkun vera happy. Meta niskopri diska ġdida pereżempju.
Mbagħad nerfaħħom fil-playlist tiegħi u mmur niġri. Dak il-ħin tal-ġirja meta nkun qed nisma' ġieli nisma' diska l-istess diska nisma'ha xi 10 darbit wara xulxin nerġa' nagħmilha. U minna joħroġ programm, joħroġ post, joħroġ xi ħaġa li nikteb it-tfal, joħroġ imma taf kemm joħorġu affarijiet hemmhekk inkun vera happy. Fl-aħħar mill-aħħar dak huwa għan li jiena jkolli s-saħħa biżżejjed jew l-motivazzjoni li nqum immur niġri u ngħix dal-mumenti. U aktar minn hekk ukoll biraħ ma titkellimna ftit fuq li għat li kull bniedem għandu għażla. Li tama dik. Speċa marbuta ħafna mal-konċett tal-għan, għax inti tażel l-għan u tażel. Mela. Eżatt, ħafna marbuta, s-najli għalfej. Għalija fej. Nejtlek għalfej, per eżempju, għaxina nejt immaġina inti meta jkollok it-tfal dijem tibżax sa jiġrilhom, per eżempju, inti tinkwita jien nibżaw ngħid min jaf jiġrili xi ħaġa bħal meta kien ħajm f'Missierha kienu x'ħan minna. Issa jiena ngħid tajt jekk jiġrili xi ħaġa meta ħajġrili għax aħna jiġrina bħal kulħadd ħajkolli s-saħħa nieqpa ikolli dawlanijiet tax-xogħol jkolli l-enerġija biex inqum. Hekk nixtieq. Etlek il-bira intervistajt il-dik il-mara li qbajt imsaħra bija. Din kienet mara, jek nista' ngħidlek, mara, dik kienet mara illi mitila raġel żgħir. U jiena kif għedlek jien nieħu pjaċir nintervista nies li ħadd ma jaf u ħadd ma jaf l-istejjer tagħhom u di ltqajt magħha insomma u bekk li biex nintervista. Mitila raġel żgħir u intefad depression fis-sodda. U bat insomma tabib alla jew għandek two choices alla ħoda l-pinnoli għax jagħmlek tajjeb. Rajt li min għandu bżonnom joħodhom il-pinnoli, alla jew hekk, alla jew inkella tqum tagħmel xi ħaġa. U di skopriet li tmur taqbad il-qarnit. Illum il-ġurnata tagħmel 5 sigħat kull jum taf xettajt tilbes il-wetsuit waħedha ġieri raġel ovvjament tilbes il-wetsuit u toħroġ xemx u xita riħ da. Tagħmel 5 sigħat taqbad il-qarnit, tajdli u jekk nieħu pjaċir qaltli, għax nik il-ħelwa, jekk ma niksaħx iż-żejjed qaltli, nagħmel sa oħra għandha 58 il-mara, jekk norilkom taf kemm sabiħa, żgħira hekk. U mbagħad wara li bdiet taqbad il-qarnit bdiet issib il-ferħ tagħha. U bdiet tagħmel il-jobs tmur tagħmel extras fil-films. Di, naħseb, jitiħu pjaċir tal-li għat nsemmi, mux ħat id-dejja, għax tanti passionate, u bdiet tagħmel il-films. Maret tagħmel il-films u qabdu tagħmel biċċa ekstra, timxi, tiġri, minn ħajt, u għaltilhom jien ma niflaħx niġri, għaltilhom m'għandix daqshekk stamina, u semaħħa coach, u għalla tibda tiġri, bdiet tmur tiġri, l-ewwel ta' programm u waħda ma rnexxilix, bdiet tmur tiġri, ġriet l-ewwel race, ġiet l-ewwel fil-kategori tagħha. U issa f'Marċ ħassifer u ħatamel l-ewwel half merit. Ħassifer l-ewwel darba f'ħajjita għatawla t-ticket u ħatamel l-ewwel half merit intaħħa f'Madrid. U jiena daw in-nies ituni tama, ferħ kbir u jtuni tama għax ovvja bħal kulħadd ninkwita xejġi ngħid aħmank li meta niġi fiha jien inkun kapaċi nqum bħal dil-mara u nieqpa niġġieled mill-ħajja. Fimt, u niprofa niqpa nsib, issa tija ta' skem sabet għannijiet zbieħ. U belħitni jien, kem ħad biex ħajjini ibelħuni għadaw l-istejjer. La dubju hija storja eroika. Sabiħa, ħan ifiċerja dal-waqt. Hija rari, naħseb li bniedem kun daqshekk reżiljenti. Għandna bżonn niskopru ktar minnhom. Aw ħafna ta' ħanna nisimgħu wisq ħażen. Aħna nisimgħu wisq ħażen kif konna qed nitkellmu l-ewwel bis-social media u hekk, imma ħafna tajjeb ta' wkoll u ħafna nies tajbin u ta' ispirazzjoni imma rridu nagħmlu riċerka kbira. U mhux dejjem tkun laki daqshekk li bħal dik kitbitli, pereżempju din sertajt qed tara il-programm u kitbitli. Kont laki hu. Però naħseb li huma qed nassumi li huma anke fl-esperjenzi personali ta' ħajti, speċjalment meta niltaqa' ma' nies li jaffaċċaw traġedja għajla jkollhom d-xorta ta' koraġġ eroiku. Għandi ħabib ieħor ma nafx tafux inti li tfakkarni naqra f'din il-mara, Andrew Falzon.
Indru Falzon. Il-martial artist. Tal-bliħ dak. Wisi tajjeb. Dal-għodu kontet nitwalbu l-pariri. Tajjeb ħafna. Joġobni ħafna. Joġobni ħafna una mira. Le, għaw ħafna nisek. U għanna bżon li daw in-nies nesponu għom iktar. Għax ħajamlu ħafna kuraċ li l-ħafna nies. Fimt, ġiviri, jinnu biex nisma wis bijom daw. Dak, għalek lan. L-istoria ta' dil-mara u eżatt xirrit tfisser bija. Fimt? Li terġa' ssib passjoni u mħabba l xi ħaġa. U daw kollox l-ewwel darba, tnajdu l-ewwel darba li mar taqbad il-qarni. Le, kienet tmur mar-raġel imma for fun. Imma wara li dan bat iltaqat ma' xi ħadd u qalla smax ma tibdix tagħmilha. U għallima u xrat wetsuit u bdiet tagħmilha ġifieri ma' raġel kienet tagħmilha fis-sajf biss. U dan ir-raġel mbagħad li ltaqat magħha qaltlu għalla jiena nagħmilha s-sena kollha u bdiet tagħmilha s-sena kollha. U sabet passjoni fiha. Dik li tinfisser banjen. U 5 sigħat. 5 sigħat issa tara. Issa nurik tagħha, issa nurik il-feature. 5 sigħat fil-baħar tagħmel qaltlu jekk nieħu pjaċir nagħmel 7. Fil-bart. Fil-bart kemm brava. U vera ħelwa Dorin jisimha ma jimpurtax billi nsemmija żur ħatew pjaċir għax vera ammirajta u nagħmel ħafna iktar stejjer sbieħ. Ta' ġifieri hawn ħafna stejjer ta' vera. Illi għandna bżonn aħna naħseb jiena ngħid ġili nħoss il-bżonn bħala xandara li għandi li nikkonvinċihom u l-istejjer tagħhom noħroġhom. Isni għandi dmir li nagħmilha. Bla dubju huma l-eroj ta' vera li speċa għandna staħarsu li għuna industra kemm nixtieq kelli residjenza li għandha Falzon u li għandha il-mara li qed issemmi. Mela u sens ta' avventura x'di ma marritx tagħmel il-ganotel di marret għandna taqbad il-qarnit kif taqbdu l-qarnit. Tagħmlu wkoll ganotel bil-ħarpun għandi kelli nġib permess l-ewwel darba bil-ħarpun. U tinżel bl-aqualangs? Le, bil-mask tinżel. Bil-maskla biss tinżel u sitla. Għattila l-għara tfal ma jinkwetaw xuwek, għaltli għaxina nqot maċċat, darba ntilfet u nizel helikopteru ra, għax kienu drawa, u daħlu għagġewa xaqabdet ix-xita. Għanda l-istejjer del-mara. Għanda l-istejjer sabiħa, issa għara l-programm, uħana minna. Meta ix-xandar? Issa najdlek il-ġurnata nittegijak, għax għadni għat neditjaħ, xitla ġimma toħramma. Probabli l-istess ġimma li joħroġ dal-podcast, mela xandar. Eżat, ħelwa ħafna di Dorin. Imma għandnajlek għanda ħafna stejjer zbieħ ta' riviri mbazz. Għanna bżon noħorġu għom iktar, għanamlu iktar kuraċ n-nis. La dubju, ifem, l-internet huwa mimli, speċa, per eżempju, storja reċenti li nista' niftakar, per eżempju, kienem l-storja ta' daw iż-żewġ tfal li kienem xi kelb feroċi, żewġ tfal, tafal imsajt najt kellhom xi 7 u 8, xi ħaġek, u il-tifla jattakka f'xi kelb feroċi lill-oħtu. U t-tifel li kellu 7, jew kien il-kbir, insomma, ma kienu tfal, jaqbes fuq il-kelb. Marelli biex jisalva. Biex jisalva l-oħtu, ovvjament, da l-kelb għanna ġawurat imma għiex, il-tifel għiex. Bat meta saqsewħ, tisfuq għalfej bis fuq il-kelb. Alla, max dak il-ħin id-deċidejt li jek xaħat għandu emut, għandu kun jiena. Da kitik eżempju. Gats balls of steel at the age of 7. Fil-fat kienu tawħ at a point għamluħ il-World Champion tal-WBA għal-ġurnata. Alla vol jessat jiffejkjaw ħafna stejru kol ta' ġiviri, n-nis iridu jitalmu jarblu kol, unfortunately, jessa biex ġib il-popolarità anka jiffejkjawhom ċertu stejjer, imma jkun hemm minnhom tinnuna li huma ġenwini. Saħta tal-umanità, madonna, kollox nippruvaw nimmanipulaw. Saħta u le, u jien kollox ngħid, kollox fit tajjeb u l-ħażin tiegħu. ċertu affarijiet, ċertu stejjer permezz tal-medja ħajaslu. Kieku m'hemmx il-medja ma tataġi ma bagħad hemm ħafna kontra. F'tem ta' 25 sena l-Sfinx u tip ta' tjubija li ġalek tal-qalba fissaru sinonimi minn ħanudda stikka ġewwa l-fgura għal 40 pastizzerija f'kull rokna tal-arċipilgu Malti. U issa li waslu l-festini tal-miliet irrekorru l-istabilment l-aktar viċin tagħkom tal-Sfinx biex jaqdukom fil-catering kollu fuq kollox joħorġukom ta' nies. Mela inta dik kif semmejt li inti tittama li meta inti ħatiffaċċa ħwejjeġ diffiċli bħal kulħadd biex xi ħaġa speċa impliċita
f'ħajjitna hija l-fatt li ħanifaċċjaw affarijiet diffiċli qabli anke l-mewt. Kemm diffiċli li taċċetta li tiffaċċja l-mewt. Ġieli taħseb fiha? Fil-mewt, il-ħin kollu. Le, jinnejx kontinuament. Kemm aħna dajfin, kemm aħna mhux dajfin fraġli. There's a thin veneer, ngħid. Ġieli nkun qed insuq jien pereżempju, ngħid jekk jiena pereżempju nagħmel hekk pereżempju. Nista' mmut. Dal-ġrat li kont qiegħed fil-gallerija pereżempju qabel marqat u bdejt inħares l-isfel bdejt. Anke jiena tiġri. Però mbagħad ċaġa vera stramba li tiġrili li m'għandix taqsam mal-mewt as-saġġ li pereżempju nkun qed nitkellem nkun qed meeting ma' xi ħadd u jkun hemm mag kafè jikwi. Ma ngħid kieku hekk f'nofs is-sentenza li jmiss bejn ngħidlu kemm jiswa package 1 u package 2 ġest ingarru l-mag tal-kafè f'għajnejh. You're a bit disturbed, mhux vera anke naħseb. Taqdilek minn moħħok biex ta' kif ħadd inbidel id-dinamika f'daqqa waħda biex ħadd tkun ir-reazzjoni tiegħu. Eżatt. Jekk hux se jaqbad u jtini bl-stapler jew sempliċement jiċċassa lejja jgħidha għal tilef moħħu. U le ġieli mela jiġu dal-ħsibijiet. Jiġu dal-ħsibijiet strambi. Tajt jiġu daqsibijiet strambi. Tal-mewt tiġini, speċjalment. Kif tinegozja? Fil-fatt diri tinsaqsi. Jina, naqra, darba semmejt inti taf kemm tħaqna ma nafx semmejt ġaħat pussy. Jiena naqra, inti semmejtu f'xi podcast tiegħek u vera bdejt nitħaq ma nafx għalfejn kif semmejta semmejt il-ġaħat. Pussy? Jew Jesus is no pussy. Jista' jkun eħeli għalih. Dik kienet smajtek u bdejt nitħawad jifin. Jiena naqra tax, jiena naħrab ħafna. Meta nkun nimdejqa ħafna pereżempju, jew di tal-mewt nibda naħseb fiha. Bad ma naqbax naħseb fiha, ngħid ħanna ħjara, munna minn xi ħaġa. Jien nasab, ifhem, jew niprofa mbella ħalili l-nefsi li peress li twilit f'jum Santa Marija bħal Santa Marija ħnitla il-ġenna mela biddija. Biddija u bġismi intier tiegħu u kull imma mbagħad ġieli wkoll mbagħad ġieli nagħmel totalment l-oppost li huwa nimmedita u nikkontempla l-esistenza mingħajr Jon Mallia xi tfisser. Il-laħwa. U kolli ngħid tal-qamel, Jon Mallia. Kemm inti il-mewt li jien inħobb infakkar li l-nifsi fil-mewt għax iżommni grounded. Ħafna. Kieku kellek, niżansek xi ħaġa oħra, kieku kellu xi ħadd jiġi jgħidlek ara ħanajdlek jew meta ħatmut jew kif ħatmut x'tagħżel. Wow, good question. Ma il-parti tiegħi li tixtieq tgħix għal dejjem tgħidlek kif. Għax ovvjament nibqa' nevita. Għalkemm jekk jgħid li jisma' jkollok minna bħal ġebla fil-marrara li ħatinfettalek u ħajsplodi lek il-pluri minn għajnejk biex għabek ma nixħazla. Ma jekk pereżempju jgħidu li jiena fataqla daqqa ta' karozza pereżempju. Xorta fis li tevita. Imma ma nafx nasib kieku ngħid kif biex forsi nagħmel li nista biex Kif anke jiena, le ma tistax tirranġa, jew kif jew meta. Jiena kif ukoll naħseb nażel, ma ġinkun naf meta kienu nibda nagħmel -5. Biex ikun makabru għandek xewqa ta' kif tixtieq tmut. Jien nixtieq imut bħal-missieri, jien ġej niġba' ħafna missieri, missieri waqgħu miet bum. Konna qed niġru maġina nieqaf għax il-mami tibda tgħidli u inti, ammi tibda tgħidli tmur tagħmel wisħi, tgħidli ma niflaħx narak. Ngħidilha mhux li kien naqgħu immut bħal-missieri dik li sbaħ mewta għalina ma kienitx. Imma għaxa miet qabel tiġtaħija, qabel ix-show, ġimgħa qabel ġifieri diżastru naturali kellna. Imma missieri immaġina ġera miet miegħi jiena kont għadni kif tlaqtu waqt li qed niġri l-isbaħ ħaġa għalina kienet l-isbaħ ħaġa. Nixtieq immut bħalu kieku. Anke jien nippreferi dik ix-xorta ta' mewt ana. Għal ta' warajk mhux sabiħa, ġifieri, għala volja mbagħad wara. Diment li naħseb imma jekk ikollok ix-xorta ta' arbit li kellek int ma' missierek. Ma nafx li kienet. Ma nafx ma' esperjenzajtix jiena. Però peress li jisu relazzjoni dejjem kienet tajba, kien hemm konsistenza fir-relazzjoni tagħkom. Dik kienitni il-grieving process kien tajjeb ħafna. Fil-fatt jiena niġġieled ħafna mommi. Imma pereżempju mmur għalija nhar ta' sibs u niġġieled magħha u niġġieldu u nibda ngħid fil-karozza ma qabel ma toħroġ ġiġbida u nbusa pereżempju.
Għax ma nkunx rid nitlaq fuq nota ħażina, għax dik ta' missierja għalmitni ħafna peress li jiena kont tajba ħafna miegħu u qabel ma tlaqt għatlu kellna problema dak iż-żmien u qalli kif ħansolvuha di l-problema għatlu lepa ħansolvuha. U jiena bqajt niġri miegħu għax jiena qatt ma kont niltaqa' miegħu, iltqajt miegħu dakinhar li miet. Jien kont qgħod ħdejh. Missieri kien imur quddis tas-sitta dejjem. U jien kont noħroġ niġri fis-sitta, allura qatt ma sar niltaqgħu u dakinhar bdejt nitqalleb fis-soda, bdejt ngħid imma jiena għalfejn qed nitqalleb fis-soda, bdejt ngħid sar li l-ħin biex nieħu t-tifel l-iskola, imma xi ħaġa qalt li joħroġ jiġri. Kif noħroġ ndur il-kantuniera nara l-missieri jiġri fil-bot. U għedt u qalbi ħebritni. Ġidi mhux ħaġa li immaġinajt jew biżmien ġiet jien niftakarni kif rajt il-missieri jiġri fil-bot, qed imma jien għalfejn nara l-missieri jiġri. U mort nilħu. U dak ħaqatox dak moħħu kien li jiena nitferfex u jiġri li xi ħaġa u kien qalli int kif qedaw. Għatla ħaniġi miegħek bajin. Qalli le għalli inti suppost twassal lil. Ġis mistoqsija biex nifhem sew. U kien jiġri. U kien jiġri bħala kien jimxi kien terġa' dak jaxon kellu 68 il-papa meta miet. Kienet jimxi insomma u l-ħaqtu jien. Kont sejra l-ġirja tiegħi, għatlu patlu, għalli int kif qedaw, għalli suppost twassal it-tifel, għatlu letlu, għax qalbi ħebritni. Għatlu li għatlu ħanġri mija kien, u ġrejna fl-imkien, u bedi li mur binti mur, u jina għetnek konna duraħat ta' 7,000 mid-darba, u rieqpa najdobja. Għatlu li ħanqotna mija ktlajna tela, u l-brava tabiba konġeja, tela ħarieħ. U għettilla l għattalla jbirek missieri kemm għadu tajjeb jien għax tlajnija u ma qatax nifsu jew hekk. U battu wasanna fit-triq tal-kabuċċini għajdulla u hemmhekk hemm Madonna mniċċa u l-missieri ġa qalli mura x'qed tinkwetani u jiena ma kont ġirt ninkwetah il-missieri. U bdejt sejrek raġun. X'nagħmel immur? Jew ma mmurx, immur jew ma mmurx. U reġa' qalli qed mela ħammur, għatax ma rridx ninkwetah. U ġrejt inħares leħ ta' niftakar isal-bira ilu 10 snin inħares leħ u naraħ jiġri. U indur il-kantuniera. Nasal id-dar. Niftaħ il-bib u nisma' l-mobile ġempel għadni fit-tarġa ta' barra. Jirrispondi t-telefon ir-raġel, kif jirrispondi t-telefon nibna najat u għarżaqċa triq missieri miet. U l-raġel beda jagħmel xinti ta' nisma, kiena daqsa għal-hello, najat u werza. Sander da jizmin kien joqt warajna kien għalli smajtek ta' jgħatu ġezaq, dejna illu missieri miet, zgur. U raġel għalli għafa għaset nisma u kien miet. Kien miet għax kien. Kif telaqni, u għafejn nitċat l-kem kien devot, għabat ma nitċa ek, jitlob, u waqa. U miet. U bata minn 3 tijiem jien. Laqas niflaħ nitkellem għax bid bil-pena li ma qbajtx miegħu. Tejnejt imma jiena għalfejn ma qbajtx miegħu. Kien ħajaqbad nifreħ ta' ġenne ġifieri, mbagħad missieri kien jgħallem ħażabbar, allura ħażabbar kulħadd kien jafu. Joħorġu n-nies mill-Knisja u laqgħu wieħed. U dar raġel li kien jgħallmu sabni u għalli tinkwita xejn, għalli għax missierek għalli miet fil-paċi, għalli l-qajtu jien, għalli mbagħad kulħadd dar. Sadattant laħqu tal-għantom, jaxof jek nħat kien jafu, un bat straħt, għax mortan ta' bejb, u fdejni l-umma, kiku bajt ma' missieri stajtna mill-CPR u kien għalli għax tant kien b'saħtu, għalli dak jitu jom wahda u ma nafx biex ikun slajt bija, u ma ġenninx bija, fimt, imma qalbi ħebritni. Allura l-lum l-ommi għabel ma toħroġ, sibdew najtu, s-soġġal kanat. Naqba, da najdela jabusni, tajdlew inti xek bieġnuna, biex ma nitlaqixek anka tfal, meta jġillu, per esempio, jħorġu bis-superbja najdilom erġaw jew law. Busuni, għax di kennitni ħafna naddi fil-grip titħabija. Le, xe tfakkarna ħafna fil-maratija l-istess tamel. Vera? Ma tħallinix nitlaq mid-dar. Which is nice, ta' vera ħelwa l-maratija tamel xaħġa simili. Il-fat li tagħtu valur l-istess affarijiet. Ħafna anke jekk niġġielu hekk ma tkunx kollu għab titollihom int mhux ma xorta nagħmilha. X'ngħidlek għal qed jiġi xi ħaġa ma paġ bil-pena li ma bisthomx fim pereżempju. U l-mami kampat tajjeb spiex ta' wara. Mela, dik kienet l-ikbar miraklu għaliex. U kont imbezza li ma tkampax sew għax kien daqshekk kienu jinħab ommi għadha ġejja mill-ġenerazzjoni
li kienet tgħidli, pereżempju, jien kont imur ngħidilha ma il-min tħobb l-iktar. Ommi kienet tgħidli l-missierek. U jien kont noħodha fir-rasi. Għax jiena kont naħseb l-itfal tħobb l-iktar. Il-natura mhux hekk tirrekjedi suppost. L-itfal, imma ommi le. Ommi qegħdin f'dik, ommi kienu jgħixu f'dik il-ġenerazzjoni li l-missieri kien u missieri l-istess, meta miet missieri kien ifissidda l-papa kien teacher u kien irtirat. U meta miet u morna d-dar. Laqas konna nafu kien jagħmel latte u kien jitija l-pinnoli tal-pressjoni. Laqas konna nafu fejnhom il-pinnoli qasi ma kienx taf xtieħu. Ara kemm kienu dipendenti fuq xulxin. U daw kienu jmorru kullimkien flimkien. Il-mami qatt ma ħadmet, se totally different story minn kif ngħixu aħna taf kif. Jiena nistess ngħid niġġennin jekk imut l-raġel imma somehow bix-xogħol u taf kif naħseb ma nafx, nispera l-inkampa jekk imut jew nista' mut qablu, hekk aġil nitkellmuha. Imma l-mami, imma l-lajbire, il-qitajt il-fidi. Konsensasik, xużat. Il-fidi, it-talb, il-tmur u diskuljum, bat kena t-ixtaħija ħna, kelli xow ta' żud dik il-ġimgħa, jien. Kenna show niftakar, immaġina kien Halloween, allura show kien kollu oqbra u skalet. La. Dizastru naturali konna. Issa titħaq ma nasib dak iż-żmien makabra. Xej, dak iż-żmien ara, missiri mit-l-erba. U kienu ħanibdew production week. Niftakarna morna it-tnej. Ħanibdew rehearsal u ħadd ma jiflaħ jagħmel xejn. U nikbu ġimgħa. Il-ġimgħa bdejna x-show. Niftakarni sejra bajnejja daqsix. Sejra li ix-show nikkontempla bħalma bdejna ngħidu nikkontempla naqbissa l-isfel jew le, bdejt nikkontempla għaddejt minn fejn missieri mill-kapuċċini għax inkun ħażabar rrid nitla l-belt. It-teatru ħadditu l-mort fejn biex għax tant kont disprata tħaniqaf biex isek tħoss il-preżenza inti tkun qed tfittex kull ħaġa li tħossok għaddejt minn fejn miet u bdejt nikkontempla neqpax deħla ġol-ħajt jew le għax ma kellix bdiet nitla nagħmel ix-show ta' żu bin-nies jitqu kif noħroġ jien in-nies jitqu. Assurda. U għadu kif imma jien tafx ngħid taf għalfejn ħobb nirrakkontadi għax għalkemm is-sitwazzjoni kienet desperate dak is-satej li ħriġt fuq il-palk ma kellix choice milli ninsa. U somehow kien l-ar show li għamilna, diżastru naturali kien. Għas konna nafu xed ngħidu. Nindaħqu biex xejn ma naħseb in-nistan tħassruni. Li dakinhar dak ix-show bajna naqtaw it-tickets. Immaġina missieri mit-Ottubru bdejna show fl-aħħar Ottubru u bajna naqtaw tickets bajna nagħmluh ix-show. Ġimgħa sibtu ħadd bil-matineb kollox sa Diċembru. Issa jew b'kurzità x'in-nies jgħidu ma nafx kif qed tirreaġixxi għax ix-show skur ma kienx wieħed mill-ħajjar. Bqajna nirranġaw fih. Noħorġu għax konna wisqin xokku u missier kien preżenti ħafna fi żmien. Iż-żu kien jiġi jgħin fit-teatru hekk taf kif allura kollha ħassewa. Kienu u dik oħra li ngħid la għaddejt minn dik forsi kolli saħħa biex ngħaddi minn affarijiet oħra. ċertu affarijiet jiġrulek fil-ħajja bil-fors nippruvaw mhux dejjem tista' tipprova ta' tisma' x'ħanieħu minna di. Kemm nista'. Di li kif tirrikonċiljhom daw iż-żewġ illum li qed inkellmek mingħajr ma nikbi pereżempju. Nħossni ngħid il-laħwa kemm kif tajt ġibt strength taw kemm is-saħħa. Jienu xin qabel kif nagħmel l-ewwel nibda nnewwaħ kont, fimt? Imma s-saħħaħ biha. Ma kellix choice, Jon, bil-fors kelli noħroġ nagħmel ix-show. Fimt? U kellna okkażjonijiet oħra fajjetna sa ġifieri li kienu vera gravi u tittoħroġ teqpa' tagħmel ix-show. Daw żewġ affarijiet li inti vera konxja tagħhom li l-għonet speċjalment timpenja ruħek biex ħajtek kemm jista' jkun ikollok kontroll fuqha. Is-sura ta' ġismek kif tixtieqha inti, ix-xogħol kif tixtiequ inti, trobbija ta' tfal tipprova żomm ruħek għaġ-ġurnata u taqra eċetera. Imma mbagħad fl-istess ħin biex ta' tifhem li hemm eventwalitajiet struggle kbira. Jinkelli addictions fil-familja pereżempju. U kont nipprova nieħu irridni fidejja, kont nipprova ma kienet diffiċli għalija biex infehmhom. Kienet diffiċli, jien kont naħseb li ħammur u ħankellimhom u ħanqabbadhom it-triq tajba. It took years
sakemm xi ħadd qalli, jaf, għax mhux minnek jiddependi, imma minn ħadd ieħor u jiena mbagħad ħafna fiha dik, għax jien li kien għalija nipprova ngħin sakemm kif qed tgħid inti jien nipprova nieħu kontroll ta' ġismi, irid nifhem li jiena nista' nikkontrolla biss dak li jiddependi minni. Barra l-mart, ovvjament. U anka naħseb meta timrat, xort għandek l-għażla ta' kif inti kif toħodha. Kif se tinteraġixxi ma' dik l-eventwalità hawn. Kif toħodha. Smajt podcast vera nixtieq naqsmu għax li ta' nittama u jista' jagħti tittama l-ħaddieħor ma tlekx qed nisma' slight change of plans. Il-bieraħ bdejtu għadu. U din għamlet intervista lil wieħed illi kien jagħmel kollox bleżat, kien ħafna ħjar min jagħmel pereżempju immaġina jieħu ponċi acids, jkollu turmeric f'kollox, jagħmel l-ħin kollu l-fitness biex jevita kollox. U dan ġie diagnosed bi stage 4 cancer immaġina. Għamel ħajtu jgħix dana u mbagħad ġie diagnosed u kellu jieħu xi 20 rounds of chemo jekk saħat ismaħħa u qatawlu saqajh. Issa bieħ ta' dal-podcastu u li għalek jitun nittama lek najdlek jibdlu li ħajti għaxu għal. Unbelievably so, kieku kellin qabel il-happiness tijaj ta' ma ta' qabel, edha fl-istess ilma. So dak kollu li ġralu għadu fl-istess serenita u paċi u li dik ta' mill-li ta' ma kbira. Fimt? Li nisma nisek. Li hemm il-possibilità. Li hemm il-possibilità li inti tkun u di tarata. Il-biraħ mort nagħmel. Stage 4 cancer huwa terminali. Stage 4 cancer huwa eżattu. L-aħħar stadju. Mhux l-aħħar stadju, ma meta jgħidulek stage 4 huwa gravi. Fimt? Mhux kurabbli. Mhux kurabbli bil-kimo kollu tista' tkun kurabbli, ma tkunx pereżempju għandu jkun hemm stages inqas imma jkorreġuna n-nies li ikunu ċekkja waħda. Stage 4 għandu jkun titkimo qawwi xi ħaġa hekk insomma ma nafx ngħidlek it-terminoloġija eżatt ma nifhimx. Però tiktama. Ħattini tama li nisma' nisek u jindaw ta' noqgħod naqra nipprova li ekku, neħu pjaċir nisma daw l-istejjer. Daw, bdejtu l-biraħ, da l-podcast li għattajt inti. Sorta da kontajjen ħafna. Bdejt niprofa għamil sewċ affarijiet f'daqqa. Nisma da l-podcast li għatli inti ta' Maja Shankar. Maja Shankar. Right, bdejt nisma The Art of Quitting. Il-poker player. Interessanti ħafna, speċa when to know when to quit. Ma fl-istess ħin, kont għaddej kont fastidjat minn ħafna affarijiet u kont t-kellem l-Andrew Falzon u beda jispjegali fuq il-vagus nerve, ma nafx intix familjari ma l-vagus nerve u resetting the vagus nerve. Vagus nerve hija bażikament di siblu waħda il-vagus nerve xini tal-istadji tal-kanċer forsi naqawis mor beda biex nitlu fiha. Bażikament il-vagus nerve essaċ il-fakultà tispjegali għadel xini, però urini dal-eżerċizzju to reset my vagus nerve u bażikament għax kont tens ħafna u bażikament wara li għamiltu dal-eżerċizzju 5 sekondi wara letteralment irqatt. Wow. Bil-breathing u hekk jew le? Huwa sempliċi ħafna ġifieri, bil-breathing titfaj interlock your fingers behind your neck, toqgħod take a particular kind of... Dikina nishtiq nesplorajn. Take a breath u tħares lej xelluk, u ġust tħares lej xelluk. U għara ftit li iġri li tritu matriċ tittewweb, jew iso tħoss isa deċa ma ġismek, Umbat minn hemmhekk speċna tirrilassa ma fil-kassetta tkelli bżonn nirrilassa li knockout ġifieri. U kont bdejt fl-istessin kont qed nisma' l-podcast ta' The Art of Quitting u ma smajt vera ftit just li poker player. Mela, ħanaqra jien id-darba. The vagus nerve historically cited as the pneumogastric nerve is the 10th cranial nerve or CNX, whatever the fuck that means, and interfaces with the parasympathetic control of the heart, lungs, and digestive tract. Kollox marbut mem. Parasympathetic nervous system. Kollox ġej mill-gatt. Nibdew minn hemm. Kollox mill-gatt. Mental health, il-physical health, kollox ġej mill-gatt. Jiena meta nisma' affarijiet bħal daw jien dik il-messaġġ li nipprova nagħti li hawn ħafna coping mechanisms x'tagħmel. Breathing, meditation. Jien li nipprova ngħid li kulħadd isib dik il-ħaġa li lilu
tgħinu fil-mumenti ħżiena. Fimt? Fid-diffiċli. Il-biraħ morna mal-feature għal nies li ma jarawx. Kienu qed jagħmlu breathing techniques. They were happy, laughing, smiling, meta jiena. Ngħid il-lallu, għana naqra ta' they are happy, they're smiling, they're doing this tipo għalihom kienet il-fitness, xumma hemm limit ta' kemm tista' tagħmel fitness taf kif dew jagħmlu dan it-teknik li beda jagħmilhom personal trainer biex inattfu xi ħaġa mill-breathing, insomma biex il-cardiac system taħdem aħjar. And they were happy. For them it was working, because they were really happy, bdew jitqu, bdew da dik il-messaġġ tiegħi. Familjari inti ma daw il-breathing techniques tagħmel? Jien taf x'nagħmel meta nkun eċitata ħafna nagħmel di smajta minn ġejxeti u taħdem għalija meta nkun eċitata ħafna nieħu 4 nifsijiet il-ġewwa u noħroġhom fit-8 x'hekk bl-arloġġ tinduna li tbaxxa ħafna l-heart rate. Jien nixtieq nesplora l-meditation imma s'issa għadni kull meta npoġġi jibdew jiġu l-ħsibijiet kollha which is normal ta' imma tni ma kellix il-paċenzja li nibni fuqha. Ħanebat l-ek app. Mela tagħmel inti? Ija, bla dubju, kieku dal-moħħ ADHD li għandi ma nkampax. U meta tagħmel? Darba u darbtej kull jum dal-aħħar pers li naqra aktar. Kemm iddum? 10 minuti kull darba. Wow. Guided, Mbagħad hemm oħra li it's called basically introspective attention. Wow. Imma dik hija mhux guided, 17 minuta sempliċement tagħmel isu scan ta' ġismek u għalija utli ħafna tgħin ħafna nikkonċentra. Jien nagħmel kultant nieqaf ngħid ħanaħseb x'qed nagħmel. Imma kemm mur nimxi pereżempju ngħid ħanara fejn qed nirfes. Dik hija meditation. Ħanara x'hawn eżatt. Allura jisni jien nieħu nagħmel meditation minn dak li nkun qed nagħmel, ngħid ħanara x'hawn madwari pereżempju. Fimt? To live the moment. L-iktar bnidem, hemm tnejn min-nies li vera spjegaw il-meditazzjoni u l-attenzjoni bl-iktar mod mirqum laqgħat smajt kienu Sam Harris li huwa ħabib u fil-fatt fuq leb ħassib anka l-dak holiday aw tal-tip li ġib miegħek tal-stoicism. Huwa wieħed min-nies li jkun mistieden ħafna biex jagħmel isu tipo ta' lezzjonijiet, isom tipo ta' lectures. Però Sam Harris li huwa neuroscientist u kollu huwa l-apiċi ta' dak kollu li tfisser li tkun bniedem dal-ostra Sam Harris. Huwa ippubblika ma nafx kemm il-ktieb kollha bestsellers, huwa neuroscientist, għandu dil-lab tal-meditation li jgħetejn ħafna u ħafna nies, fl-istess ħin huwa black belt fil-Brazilian Jiu-Jitsu vera nnojjanti speċta. U anke tismgħu jiddibatti speċta hemm serje ta' dibattiti ma' Jordan Peterson pereżempju li huma vera huma Jiu-Jitsu Brazilian Jiu-Jitsu mentali kważi speċta tismagħhom jillottaw l-idea tagħhom ma' xulxin huwa. Mbagħad apparti Sam Harris ukoll skoprejt ċertu xjentist riċentament, naħseb ukoll huwa neuroscientist, Andrew Huberman huwa x'ismu. Andrew Huberman iktar ma nisa qarbu lejn l-atletiċiżmu iktar ikunu familjari forsi ma' Andrew Huberman. U jitkellem ħafna pereżempju di psychological side li semmejt għal Jay Shetty u mhux jispjega għandu speċa protokoll differenti li huwa nifs twil il-ġewwa maqsum fit-tnej. Eżatt. Mbagħad nifs. Dik konna nagħmlu fit-teatru aħna konna nagħmlu hekk biex iġib in-nifs u tkabbar id-diafram. Jiena jġennuni daw il-moħħ monks u hekk daw li they control everything with the mind. Għalija tant huma affaxxinanti daw l-affarijiet. Ma tixtieqx tmur nixtieq immur narhom jien. Nitrevilja xi darba l sala jikbru tfal jekk il-bru minn iżhom ħajja dik nixtieq nagħmel. Dik id-dream tiegħi. U fil-fatt huwa neuroscientist. U jagħmel ħafna minn dawn l-esperimenti u jgħid Stanford University li hija fost l-aqwa universitajiet tad-dinja tal-mediċina u jitkellem ħafna fuq neuroplasticity pereżempju. Dak tal-tfel. Jiena lek sa ngħidlek inħobb ħafna l-podcast għax bihom taf kemm tallimt. U iġġiliet, id-dwejaq li kienet ikolli bit-traffic pereżempju. Meta jikbru tfal twassalhom, allura provajt insib xi ħaġa li ma teqpax tifrustrani daqshekk. Lew ma opportunità. Kważi issa ġejt looking forward li mhux fil-karozza għax noqgħod nisma' u nitgħallem u nagħmel. U da
Huberman li għandu interessanti li ju l-approċ tiegħu, int għandek il-Harris li l-approċ tiegħu huwa pjuttost biex huwa il-fascinazzjoni ta' Sam Harris hija the consciousness, the conscious mind view, u għalhekk għamel il-PhD fil-neuroscience, għamela biex jifhem iktar il-consciousness. L-ieħor huwa aktar jitkellem ħafna iktar fuq the neurochemical process. Il-filu l-Helsin skont Manuel de Mex se tittella bejn is-26 ta' Novembru u 13 ta' Diċembru fil-ħabs militari antik ta' Kordin. Direzzjoni u kitba ta' Viktor Jakono b'mużika u direzzjoni mużikali ta' Chris Piteri. Iksbu l-biljetti tagħkom minn teatrumalta.org.mt. Mela, issa li ġejna għamil dik li għat tagħmel inti, naħseb infettajtni meta l-ewwel l-erba' kelmiet għażaqthom. Tidra ta' xtinkwita ġuri. Jina lek għax moħħi jibda jiġri iktar minnħalqi. Għalek nitfixkel. Nibda niġri ħafna iktar milli allora ma jilaħħax. Sfortunatament ma kont żgħir ħalqi kien jiġri iktar minn moħħi u konsegwenzi ma tantx kienu sbieħ. Isma', ġejna lura mill-pawża ħanħod l-opportunità ħanqassam ir-regali. Nkun il-Father Christmas issa qegħdin f'Diċembru ma tħossni ġenerus. Ma l-regal huwa ħattini rigali. L-ewwel wieħed għall-patron tagħna. U ktib ta' Claire Sopardi ismu Castillo men. Sabiħ ħafna rajtu. Rajtu? Claire għandha penna kapaċi. U Claire għandha penna kapaċi u didem ngħidha li il-karattri maskili tiktibhom vera sew. Vera goffi u massiċċi u kredibbli ħafna dialogu. Tant li palissa naħdem moħti biex da Castillo ħanamluħ film. Wow. Mela, tajjeb ħafna ksib. Rajtu inti dan? Jo le, mux dan partikolari. Le, rajtu, dan li ħanamluħ klip. Le, tanto ġobni li rajna kif għamil, natkellem Claire. Fej il-bahar rajtu dan. Ħanamluħ klip. Mux ġurnata waħda, ma sintendi. Ma laj, rajtu ta' dak ma laj tara, xie umej. Meta jkun ek, tajjeb, meċi ma laj. Kemmu sabiħ, meta tiskopri ktib sabiħ. Li kollok iċtament biex tmur taqraħ. Li ma tkunx tista' tniżlu jew li torqod bih fuq u ma tistemba u tgħid fakki ħanorqod naqra tliet paġni oħrajn. Hija. Tas kemm hu kien ma tibda krib kien li ma jżommokx jibdew jiġikom ħsieb barra da. Ġieli ġest il-kundizzjoni ta' moħħok ma tkunx tajba. Ma tkunx qiegħda fejn għandha bżonn tkun biex tiffoka fuq il-ktieb. Għandi wisċi najlek li ma zon sekonda, qabel ma ħana dilek xaħġa, dan huwa regal ħlejju għalik minnant il-karizma. ħanara ta' xina kurjuża. Claire għanda biex tbieħ. Thank you. Laħwa xi ġmil. Mela, x'tagħmel? Li dan parti mir-Reġina Collection. Zomma wieħed. Aw. Kemm wasbih. Wow. Lallu. Very nice, eh? Thank you ħafna. Tajt, ma tajtek xejn, so mhux Le, eżatt. Hija better medin. Illa kemm huma By default jien tajthom lok ikollhom. Proset. Tajjeb. Iktar, għandi iktar toqob sewwa jafa. Tara kemm jagħmlu sew. Well catered for l-Ordway. Proset. Ħafna, thank you. Xej, gostu pieċir tana, għet il-tana ta' karizma, tal-li jgħinu, jemnu fil-proġettu għal daqstant jgħinuħ, u tal-li jibatu l-mistidna l għaddar feliċe kontenti. Mela, konat najdu ħafna. Kont tajli kemm tħoss li hija diffiċli l-ħajja ta' bniedem li jaħdem fil-medja. Le, mhux diffiċli. Iktar mhux diffiċli f'dik isem. Jien qatt ma kont waħda minn dawli, jien għandu fuq television u vera mhux vera, jiena vera nieħu pjaċir bil-ġob tiegħi. Joġobni. Bajt namlu ili 20 years u sakemm saħti nipprova nibqa' namlu ma jtini dwejjaq xejn, ħadd ma jdejjaqni min jiġi jgħidli proset, jien jgħidu li
ma jdejqukx, jdejquni għaj ma jimmelajn għalfejn nider, jek ma rix li għodu jgħidu li proset. Ma mux unnala ġewa. Darba batejt. Darba konna l-isptar b'accident u niftakar kien ġiwed biex nbeħlu t-tickets. U kienet rani nibki, wet dan seta qatt naqra lura x'rani kontet nibki ħafna. Imma li pija. Kull min jiġi għajlek proset, ġenwinament inti isma mhux faċli ta'. Jien anka l-messaġġi li nirċivi kull jum nirċivi pereżempju l-allura jdak il-workout u motivajtni. Jien napprezza effort doppju. Għax illum il-ġurnata mhux faċli, la biex tfaħħar il-ħaddieħor, li nkollu nisimha biex jiena biex jidħlu joqogħdu jgħidu li proset u qatt tissib il-ħin biex tiktib li biex tibatli, napprezza doppja l-biċċa ta' xogħol. Tissib ħin biex tirrispondi? Dejjem tirrispondi? Dejjem nirrispondi. Fil-fatt jien fil-berdi u nkun vera stressjata x'jiena laqgħat inti tagħmel l-isforzi biex tibatli, għalfejn m'għandix nirrispondik, vera pastaża. Naħseb. Jien nagħmel l-almulet. Naħseb li nirrispondi kważi lil kulħadd jekk ma nkunx nirrispondejtax, ikun messaġġ li jkun qabiżli, ġieli tiġri Mela, u nistressja ruħi ħafna. Pereżempju l-aħħar meta għamilt il-festival ta' Malta, il-messaġġ riċevejt qatt ma kienet f'ħajti, ma wis. U bdejt il-festival ta' Malta. Għamlu mużika u preżentajtu. U batuli ħafna nis messaġġi ħafna nis ma kienux jafu jien dejjem tipo il-programmi tiegħi mhux dawk li jsegwu Malta kollha, dejjem nix trobbija, fitness, ma nikkejterja ħafna nis ma jafux bija. Allura meta għamilt il-festival dak rawh ħafna iktar nies u rċevejt ħafna messaġġi kienet overwhelming għalija. Imma milt jumej ġifieri għax kont stressjata, għax bdejt ngħid l-aħwa daw għadu jibatuli jinkun irrid nibatilhom mill-ewwel biex ngħidlhom thank you to appreciate their message. Onestament, qed tinduna li ġenwinament qed ngħidlek li mhux biex nitkessaħ. Kiku, insomma. Li inti ma ġenwina. Le, ma ġifieri għax ma jmux jgħidu għaj ma diet tgħidek għax biex u jafu minn nirrispondih kieku qabiż li wieħed vera jkun biżbal. Għax jien ngħid la tajtni ħin tiegħek biex batli minn jien biex ma nirrispondikx. Ovvjament hemm kwistjoni ta' volum, le għax fis-sens li minn batlek messaġġ wieħed u inti għandek 30. Il-private messages, ara. Il-private messages le il-notifications diffiċli. U minnaw ġivri diffiċli. Namel like, per eżempju, jew love, jew imma messages niprofa kemm nista'. Jien soltu niprofa nalloka moment fil-ġurnata, mhux fil-ġurnata, fil-ġimgħa tiegħi ngħid għax m'għandi daw 3 sigħat u daw 3 sigħat ħankellem in-nies kollha li batuli. Hemm dik il-kundizzjoni ma nafx tissejjaħ nixtieq insiba li jien għandi dik li rrid nirrispondi mill-ewwel anke nara email. Hemm terminoloġija tagħliha, ġifieri teżisti fil-psike tagħna llum il-ġurnata li inti tara message u taqbdek l-ansjetà x'kont tirrispondih mill-ewwel. Isma' qedi di l-ansjetà. Batina. Mhux ħafna ta' nħossni sakemm nagħmilha. Tajt l-ispeċjali li jaqbduk il-palpitations, ġieli. Kulħadd speċjalment jkolli problemi inna bit-tfal u challenges fi żmien il-COVID u kelli tfal kienu anzjużi ħafna wieħed kien maqbut post. Mela ma jkollix u trabil u hekk ħafna. U kif tinnegozja? Bil-fitness. Bil-ġiri. Dak huwa dejjem. Dak huwa l-coping mechanism tiegħi. Billi naqbad nilbes u niġri. Niġri kemm niflajs nibela. Isma' biex morru biex ma niddefjawx. Konna ngħidu fuq it-television. Eżatt. Television llum iktar challenging minn qabel. Jiġifieri min ħajibda television illum. Jien għext fi żmien fejn tagħmel it-television għad jibatlek proset. Tmur id-dar daqshekk. Illum tkun lesta l-barax kontrik. Illum bdejt nisma' pereżempju fuq il-cancel culture u fuq il-goċċa cancer di joħressa goċċa culture. Jiġifieri. Mela ħanejdlek x'inhi. Goċċa culture hija in-nies lesti qishom lesti hekk. Biex jonsbuk. U fuq kulħaddi, u din hija xi ħaġa terminoloġija li bdiet issa. Fimt? Kulħadd lest biex il-dak l-atleta jisibu li weħel fid-doping, biex il-dak il-qassis jisibu li għandu affair, biex il-dik. Isu n-nies they take relief, mhux kulħadd daw in-nies li they take relief out of finding a fault in you.
U minn fejn taħseb li ġejja din il-kirba biex nkissru l-eroj tagħna. Mhux dik li bdejna nitkellmu l-ewwel, aħna bdejna nitkellmu l-ewwel, bdejna ngħidu sma' l-kummenti, u bdejna ngħidu fuq il-politika. Jiena bniedma li nemmen li l-kattiverja kienet teżisti dejjem. Il-qżiż kien jeżisti dejjem, bullying kien jeżisti dejjem. Issa qed naraw iktar għax naraw quddiem għajnejna. Imma ix-xewqa li jkun hemm xi ħadd li jkun kattiv. Le, li jkun hemm xi ħadd li jkun Tajjeb. Meqjus tajjeb fis-soċjetà u li nfittxu l-goċċa culture ma nafx huwa fenomenu li ma kontx konoxxenti tiegħu. Li tkun qed tistenna. Il-cancel culture. Il-cancel culture familjari magħha. Il-cancel culture issa smajta tajjeb ma kontx naf biha laqqas, mbagħad qrajt naqra fuqha. Il-cancel culture hija xi ħaġa li Aw bl-Ingliż got you ma taf kif jagħmel goċċa ġejja. Imma x'inhi d-xewqa minn fejn ġejja d-xewqa? Minn fejn ġejja biex naħseb li l-eruq tagħha ssibu fl-era postmodernista ta' wara l-gwerra bdejna nitilfu il-twemmin tagħna fl-istituzzjonijiet. Li speċna l-gvernijiet fallewna, l-knisja fallietna, għarax ġenoċidju għamilna, eccetera. U minn hemm isu l-iskola postmodernista, ġifieri da mhux affarijiet li qed ngħidhom jien kważi huma affarijiet li huma importati minn ċertu ħassieba li jiena nsegwu ġifieri. U isu minn hemmhekk kellna x-xewqa to prove how pathetic we actually are. Hemm dak il-ktieb The Banality of Evil ta' Hannah Arendt. Okay. Fej tiltaqa' ma' daw Hannah Arendt kienet mara Ludija, ħassiba Ludija fil-osol Ludija li marret il-trials ta' Nuremberg biex tara il-prosekuzzjoni ta' dawn in-nies li wettqu ġenoċidji sħaħ, nazisti. U bdiet ħares lehom u tinnota kemm huma fil-verità dawn nies patetiċi. U speċa dik kienet tema prevalenti ta' daw il-miti li tellajna fil-quċċata tal-ġerarkija tas-soċjetà. Għamilhom idea li ma fil-verità mbagħad ikun Tiger Woods li jkun xeba jaqliba lil-mara jew fil-verità jkun Michael Jackson li xeba jistupra tfal jew fil-verità jkun Kurt Cobain li jkun mifquħ bl-ismek. Which kind of like we enjoy neħdu pjaċir li daw in-nies ifall. Being right li aħna meta nħarsu lejhom daw ir-rejiet ngħidu ma inti ngħidu fil-verità inti xorta banali u patetiku u ħanurik. Ma nafx nirrispondi għalija, naħseb psychologist jissajdilna ma forsi ġejja mill-lejra. Jiena fanna xi ħaġa innejt ġofina li jekk jiena minix ta' suċċess daqshekk fil-każ ta' daw ta' qed ngħid. Mela, din għamluwa per eżempju, tismaħħa ħafna, isma dak bekre baħta, jew dak, żgur dak għalek laħaq għax għandu min isek irridu nippruvaw insibu raġuni għalfej dak huwa ta' suċċess u jiena minix daqsu. Jista' jkun nerġa' ngħidlek. U koll perswas l-element tal-ejra. Isma' kulħadd jgħid, jiena ngħaddi minn kulħadd jgħid. U meta tiġri li ddejjaqni ħafna, imma sfortunatament, mux dejjem nista' nikkontrolla. Għal xi xnejr. Mux ġili nejr u nirrabja miegħi innifsi. Meta nara li xi ħadd tagħmel xi ħaġa u jiena pereżempju kont ħsibta u ma lħaqtx għamilta. Issa, jiena ħanajt il-verità, kulħadd jgħid, kulħadd toħos ċertu da. Pero jiena nirrabja ħafna miegħi nnifsi, ngħid istra għalfej qed inħossni hekk. Fimt? Imma tallimt li I need to embrace it, ma jimpurtax li nħossni hekk, hija normali. Imma x'ħan nagħmel biex dik lejra mhux innibdilha f'kattiverja għax hemmhekk imbagħad ikun l-iżball. Dik lejra nuża biex forsi nimmotiva lili nnifsi biex nikkrea xi ħaġa, biex nagħmel xi ħaġa. Fuq dik nixtieq naħdem u niqpa' naħdem. Fimt? There is a motivating factor is good fl-ejra. Ismani, għax qed ninstema ngħidu l-affarijiet m'għandix soluzzjoni għal kollox ta' jiena l-ħin kollu
il-żbalji li nagħmel huma wis kbar qed ngħidlek x'qed nipprova nitgħallem. Fimtu ġifieri mhux inbilli qed ngħidilek, ma jfissirx li dejjem tirnexxieli ta'. Le. Imma x'nixtieq ix-xewqa beda. Eżatt, l-għodot li inti bil-tmur titrawem biex ix-xewqa beda. U din naħseb, ara, il-ħin kollu nizbalja u namel l-izbalji fit trobbija ma' tfal, zbal wara liħor imbasta mmurnolli għajni namel program ta' tfal. U l-paprati li namel mumma minna u safaċċata. Imma għandi xewqa li nitgħallem u naħseb dik taqtawili li ommi u missieri mill-values tagħhom, kienu ħambil ħafna, fimt, dik tawili naħseb u dik grata ħafna liha. U li ninduna meta nagħmel żball, jindik dejjem xtaqt nagħmilha li nkun naf. Saħallija jista' jkun ma nammettix jekk niġġieldu jiena ma nammettix u nibqa' ngħidlek ħi għandi nagħmel deep down tkun taf ta'. Eventwalment ammetti? Jiena nkun naf miegħi nnifsi li żbaljajt fl-aħħar mill-aħħar. Nidem li ssiba diffiċli li. Le biex ngħid sorry le. Biex ngħid sorry ma sibix diffiċli. Għandi naqa' pride ta' jien. Jinvera nsiba diffiċli. Nitgħallem qed vera qed neduka ruħi. Għandina bad loser jien ħafna esagerazzjoni. Ċili batt it-tifel jorqod kmieni rebaħli Monopoli. Eżatt. Imma dika tajba ta' Iva, ħażina fil-kastana x'aħna nispiċċaw jiġġieldu tfal biki teżżis minn loba Monopoli aħna ma teqpax gost id-dar. Kollha kompetittivi d-dar. Kollha kompetittivi ġejna. It-tifla naqaċil bħal raġel tiegħi imma l-oħrajn kuna għatlu l-xurxin, ma nux preċir bija. Imma jien hekk ukoll ġejna superva, kis ħafna f'dal nkun rrid ir-raġunjien, pereżempju, minn għalli. Imma mbagħad meta nisma' perspettiva oħra. U għalhekk issa, pereżempju jiena kif nippreżenta jien ġieli ninsa li nkun qed nippreżenta u nibda ngħid affarijiet li għax ninsa li nkun qiegħda fuq television. Jekk ikun għaddejt minnha naqbad u ngħidha pereżempju. Naħseb irrid nibda noqgħod naqra iktar konxja issa, għax urrid nirrispetta naqra iktar l-opinjonijiet tan-nies. Għax it-tfal tagħna ktilajn issa. Ok, fl-aħħar biċċa. Mela, erġa' saqsijeli. Le, inti tispjega speċa nkun qiegħda fuq il-park u ngħid affarijiet li mhux suppost. Fuq it-television issa. Sorry, fuq it-television huwa affarijiet. Le, ninsa li qiegħda fuq it-television pereżempju. Ninsa li qiegħda fuq it-television. Nibda nitkellem fuq it-tfal pereżempju. U nibda ngħid jien naf pereżempju jien dejjem ngħidha di qatt ma tajt value l-education tal-iskola għalija ma kienx priorità. Interessanti. Fit-tfal tiegħi qasqat, mhux tanx importani għax nemmen f'affarijiet oħra, dejjem tajt priorità f'affarijiet oħra. Imma bija dik weġġajt So many questions. Għalt xiex tajt priorità għajd li ma lajt. Jiena tajt priorità għal one li jkunu nistajbin li rispettaw il-ta' fuqhom dik ħafna u sport dejjem tajtu priorità aktar missa ħalli għal mhux it-tlieta ġew sportivi. Imma jien kont nemmel li bit-challenges tal-sport ħajkunu aktar. Tajta ta' isma' qatt ma ħallejthom ma jmorrux jagħmlu homework, ta' ma jien qatt ma kont. Ftemna fuqha, skużani, digressjoni. Issa, meta ngħid din qabel ma kien jiġri xejn. Illum dejjem naqla xi ħaġa fuqha, mhux li ddejjaqni ta', imma jien ma nkunx irid inweġġa' l-ħadd. Pereżempju, jekk ketta dik xi ħadd bat li minti għax m'għandekx tfal pereżempju b'diżabilità. F'dak il-każ jien weġġajt il xi ħadd. Allura imma da mhux valur li inti qed tagħti trobbija tiegħek personali. Mhux qed timponi. Aħna minn fejn tlaqna, aħna tlaqna mill-fatt li television sar ħafna iktar diffiċli. Jien qabel li kien jiġini fħalqi u għadni sal-lum, jien qed lek xirrid nirranġa, li kien jiġini fħalqi kont ngħidu. Naħseb millum illum irrid noqgħod naqra attent aktar. Jew tajdu iktar biex forsi dan il-periodu nixtieq jgħaddi u jitlaq. Kemm nixtieq li tiġi. Ultra sensittivi naħseb. U l-unika mod li ħajgħaddi dan il-periodu naħseb huwa billi. Taħseb li periodu? Mela mhux hekk. Imma l-maġġoranza mhux bħalna ta'. Li mhux bħalna kif? Mhux bħalna, ma kien dak l-argument. Il-maġġoranza kulħadd irid jaqbeż għal kulħadd għandu l-leħen, kulħadd irid jgħid li jrid. Meta tisma'ha hekk hija tajba. Ekku. Però the road to hell is paved with good intentions. Jiġifieri? Le, jiġifieri li
Ġifieri li rrid ngħidlek aħna tlaqna mit-television, għadna television imbidel. Illum, qabel il-television ta' il-programm, jċemplulek, illum tittoqgħod naqri iktar naħseb irrid nitgħallem jien noqgħod naqri iktar attenta. Jien naħseb li n-nies għandhom bżonn jitgħallmu naqri iktar jiddialogaw fil-verità. Biex kan nirrispettaw l-opinjoni tal-oħrajn li jekk inti ma taqbilx miegħi, it's okay. It's okay and tell me why you don't. Jekk jiena ma qbilx miegħek, nirrispettak għax inti bniedem u jixraqlek kull xorta ta' rispett, eċetera. Però mhux neċessarjament fis-sens mhux neċessarjament għandi bil-fors nirrispetta l-opinjoni tiegħek u ngħid hija di opinjoni valida daqskemm valida tiegħi. Jew ta' Julian valida daqskemm valida ta' Adele għax it-tnejn huma bnedmin u t-tnejn għandhom opinjoni. Jekk Julian jew Adele għamlet iktar ħin tixtar dik l-idea u forsi ħarset li għamlet iktar riċerka mela għalija l-opinjoni ta' Adele hija ħafna iktar valida. Issa dik sfortunatament mhux dejjem nistgħu ngħidu li hemm opinjonijiet li huma oġġettivament aħjar jew għar minn ta' ħaddieħor. Case in point tal-fatt li dal-pajjiż għandna relazzjoni vera ħażina ma' dialogu forsa naqra ftit dark, imma l-għada li mietet Defni, l-għada li qatlu Defni, it-tifel tiegħi mar l-iskola. L-ewwel ħaġa li qalulu kienet li fuq Defni ma nitkellmux. Mela għada kif ġara l-iktar avveniment xokkanti, importanti, deplorabbli fl-istorja reċenti tal-pajjiż u l-tfal tagħna qed ngħidulhom. Dikka għak ma tħattux fuqa, jisu ma ġrax, kważi xaħġa orwelljana li tajt it-tfalek li tituri kemm maħniex kapaċi nitħattu ma' xurxin mod intelligenti. Tijaj kienu tkellmu niftakar. Kienet episodju ħelwa, jina kienet darba kitbet fuqi, Defni, u il-teacher kienet għalt li t-tifla għamet u għaltilom dik il-mara li mietet kitbet fuq il-mami tijaj, kważi ħassita isa proud, fimt, li da, u niftakar kienu tkellmu, aħna fl-iskola tagħna fil-kastana, fimt? And they were ġiri, which is good, in a way. I mean, dik l-iktar ħaġa speċjali nara nieqsa li inti li jista' jkun għandna raġuni tnejn. Mhux għandna raġuni tnejn. Jista' jkun għandna biċċa raġuni tnejn. Li nirrispettaw il-xulxin. Nirrispettaw il-xulxin bħala nies li qed jaħsbu, partikolarment jekk it-tnejn l-ewwel kollha qed nitkellmu pereżempju. Mod. Inti qed għamilt podcast il-Matthew. U jiena qedlek il-views tiegħi totally l-kontra. Matthew Grek. Il-Matthew Grek. Mod, per eżempju, ġili smajtu jitkellem u ngħid jien ma niflax noqgħod per eżempju għax ma naqbilx miegħu wala volja nirrispettaħ bħala bniedem u hekk, imma issa hemm mod li nixtieq li din nitalmuha. Hemm mod għandekun kif tiddiskuti ma' xi ħadd li ma taqbel miegħu xejn. Kombinazzjoni bdejt naqra fuqu, mela jien ma naqbel miegħek xejn. U poġġejna bil-qiegħda biex niddiskutu. Sewwa, jiena mhux nibda niġġieled miegħek mill-ewwel imma nistaqsik ngħidlek imminti minn fejn tallimtu dan kif ġejtek. Meta jiena ħanibda nistaqsik dal-mistoqsijiet, inti kif ġejtek, kif kienet it-trobbija tiegħek biex wasalt għal din ir-reliġjon li tant temmen fiha? Jekk jiena nibda nsaqsik da, mingħajr ma rrid il-bniedem ħajwaqqaf ftit dak il-ħajt ta' ġlied milli qedlek leħi jien ma naqbilx miegħek mill-ewwel u ħanajdlek għalfejn. Hemm mod illi naħseb xi darba naqra aktar fuq u ngħidlek fuqu. Illi qed jippruvaw isibu mod ta' kif in-nies jiddialogaw naqra iktar. So it's humanization. It boils down to that. U jien pjuttost familjari ma' dal-proċess. Fis-sens li per eżempju għax-xogħol ukoll qed naħseb. Li jibda biex jiena minni nempatizza. Minti minnek ma' kulħadd. Nempatizza ħafna ommi
ma nafx kux għax trobbija jew il-ġeni li tatni ommi, imma hemm ħafna empatija fija u nifhem il-midnep nifmu ħafna, il-bniedem li jiżgarra jew li qed ikun xi naqra ignorant nifmu ħafna. U nifhem pereżempju ħafna minn nies li ġajruni fuq il-page ġejja minn ixu ta' self-esteem, ta' biża li jiena jekk qatt jiena u nisbħali li minn għalihom jifmu ħafna u jafu ħafna affarijiet qatt ikollhom xi xorta ta' seta politika fuqhom jista' jkun li noppressaw ma x'aħna narawhom xkejkni, hemm dik imbagħad hemm ixu ta' self-esteem li huma jieħdu mill-partit jew mill-grupp tagħhom li speċjadu jekk jiena mmur ngħajjar il-Jon mela l-bqija ta' sħabi ħajaħsbuni cool allura ħajaċċettaw li fih dan il-grupp. So I really understand that it's fucked up and infantile banal, però meta jiena għandi tendenza meta jkolli ċans. X'inti fuq il-Facebook għandek l-għażla jew tafas reply jew message. Nafas message ngħidhom isma' bro, bat l-number ħanċempillek. U forsi naf wieħed minn kull 7 jibat l-numru. U it-taħdida tkun kompletament differenti. Kompletament, ġifiri, day and night, mandax taqsam xej, fej da saqsi speċa xkien eżatt. Per eżempju, xaħat, kien wieħed kitib li kemm għandha żis u dak tirrispondi u tajlu nisanġan bil-leg għax għamilla vera bedura. Sab kif? Xaħat li argumenta, inti naħseb. Le, anka xaħat jgħad li pufta bħal missierek, per eżempju. ċempillu biex nsaqsieħ. Għalfej għettajd li għax stupida, mill-li ma' kriteri. Eżat, ovvjament, Nistanza xaħġa, ma jisuppost n-saqsi, kima ħazaqsi għax ġitni kurġita. Kurjuża u element. Uwa dak, fil-bidu jena għamil taċċenna liħ dal-childish wonder li għandek. Għax inti sempatizza ma' kulħadd, dik hija xaħġa li nammira fik, għax inti you don't take sides, inti għandek il-dik I do take sides. You take sides, imma xorta tati leħen il-kulħadd, imma min idejek li ma tittollerax? Jom memħat. Le, għanajlek. People that are insincere. Okay. People that li jena t-niprofa nibni xaġa miegħek u inti tkun mhux qed tkun sincere. Dis-sena ġrat li forsi. Sabiħa. B'xi 3 darbiet u mbagħad tinfurjani, u mbagħad tinfurjani b'mod nintelef. Okay. Nifhem bniedem li jizbalja jew li ma femx, jew li qaslib ma femx, li ma femx, u li forsi huwa xi naqar arroganti u rasu wiebsa u li forsi qatt ma kellu l-exposure li kelli jien, jew u għadu fi stadju f'ħajtu fej jaħseb li huwa aqwa minn kulħadd. Dak nifmu, imma bniedem ħaxxejjek. Dik ġrat li tafx ċiħsib dejjem bejni u bej ruħi. Li jena jien kelli ħbieb, per eżempju, li iġġilit magħhom. Looking back u reflecting, jien dejjem kont naf li ma kienux 100% ġenwini. Illum il-ġurnata għax kbirt, jekk noddom fuq ideja, il-ħbieb vera li nafdom ġifiri bil-flos tiegħi b'kollox, noddom fuq subajja. And I know, u tkun disappunt kbira. Imma in-nies li kelli ħbiberija twila mbagħad at the end forsi ma qbinniex u ma qbajniex daqshekk close, deep down naħseb kulħadd ikun jaf xi ftit. Iva, u naħseb iktar ma tikber. Iktar ix-xommom. Inqas issir tolleranti, għax isu l-ħin iktar jibda jafas fuq ħajtek naħseb ukoll, naħseb ikollok ħafna iktar responsabiltajiet. Per eżempju, dan it-tiżbira għamiltu meta kelli t-tifla. Da kelli t-tifla kelli nies f'ħajti li kienu daqsxejn problematiċi, ma dejjem ġerraħthom dejjem għal biex tam. Ma kontx nagħti daqshekk każ u ngħidu hija dak mhux hekk jew dak ma niltaqax miegħu daqshekk ġifier ma jimpurtax. Imma mbagħad meta kelli t-tifla u ndunajt kemm għandi bżonn inkun empatiku magħha u li ma kellix għażla li nkun purament empatiku magħha u niddilja mal-bullshit tagħha meta jkunu babies, it's bullshit, you know. Istenna teenage years.
Le, mux vera le, mux vera. Toqgħodx tara kera xina ma niflaħiex kont meta kienu jgħidu li issa gawdihom għax għadhom żgħar. It is challenging imma inti tikber u tevolvi għal bżonnijiet ta' dak iż-żmien. Iż-żmien huwa differenti totally għalija surprising għad isni bdejt mill-bidu erġajt. Għax daw in-nies li kelli telqu u ġewni soħra. Which I'm finding it really hard u l-ħin kollu ngerfex u nħawwat. Il-qafas tagħhom huwa l-istess. Il-qafas tagħhom huwa hemm imma jagħmlu żmien jitilfuh. It-tama tiegħi hija li hija phase u naħseb li jerġgħu jiġu lura. Imma li hija shocking ħafna. Kienet shocking ħafna, aħna close ħafna. U l-ħin kollu nagħmel. Jien mhux qed ngħidlek ma nħobbx ngħidha stenna teenager sara x'inhu ġej għalik. No, it's not true. One, it-tfal huma kollha differenti. It-tlieta kienu differenti. U tu inti tikber. Jien kont nibżaħna meta kienu żgħar. Meta jkunu żgħar inti l-approach tiegħek magħhom tkun tmod. Meta tikber inti tkun equipped biex tkun kapaċi tissielet dak iż-żmien. Ma ħaġa biss ma finix dajma biex imur għalihom billej paċi fil-ma niflaħiex. Issa minn bindu reġaw bdew. Dik isma Paċi fil-għadu popolari. Issa reġaw bina. Għax it-tfal tagħna tinsejx jien għandi teenagers li nqabdu fil-COVID. Ma kienux qed jgħixu realtà ta' vera u dejjem id-dar. It-tifla tiegħi form 4, form 5 id-dar. Jien form 4 kont nitla Alexis dak iż-żmien u da. Issa thank God, unfortunately form jaxet nitla liha, imma thank God issa reġgħu bdew joħorġu. Suppost jien nixtieqa tgħaddi minn dak kollu li suppost jgħaddi żagħżugħa. Jena, fil-sens ovvjament, l-innoċenza kollha, l-rubija li għandha miegħi naf li f'ċertu partikolari. Iż-żgħir għandu 13 sewa u x-xort għandu qrib tiegħi. Mela. B'mod ġifieri anke fiżiku. Ġifieri l-bieraħ kelli ġurnata vera tan-nejk, wasalt lura d-dar u għannaqni hekk u aħna ngħidulu dendlu. Iż-żgħir dendlu, ġifieri jekk tara r-ritratti tal-aħħar tala li kelli miegħu. Da holidays jħam dendel miegħi, ġifieri talment ma spalti hekk imorru fejn imorru biex ta' anke jekk jiena tinkellmek u jiġi jekk jitfajt ma spalti jekk jew tikellmek hekk. Mixjien, ġifieri u li tiqpa ta' hemm. Marbutin. Iż-żgħira tħobbni u tfisser u hekk imma tiġi għandha tendenzi ta' ħafna iktar self-preserving. U jien nispera li jieqpaw l-affarijiet li tkun tajtom jieqpaw hemm, ma jgħaddu minn phases u esma' bħalma għaddejna aħna fl-aħħar mill-aħħar. Allura kont vera kwieta u nerdu kollox, imma inti kont li mrieħel? Bla tal-bajda kont. Tal-bajda, ma xal fejn, għaddili minn moħli forsi kont skola moħti ma xal. Le, bla tal-bajda kont. Maria Reġina. Maria Reġina. U jien ħadd ma jiftakarni mill-iskola. Għax jien tant kont kwieta, jien tant kont nistħi li laqqas pageants tal-iskola, maqqas konti kolli l-kuraġġ immur nippreżenta lili nnifsi. U bħaġ ġara. Dejjem xtaqt. Imma qatt ma kelli l-gazz għax kelli self-esteem. Zibel kien. Dizastru. Imbagħad meta kbirt mort. X'kien kawża minn fejn ġie self-esteem diżastru? Jiena dejjem kont narani dejjem kont narani jinqas minn ħadd ieħor, ma nafx minn fejn ġiet. It could have been something li għamlu u missieri. Jiena ħanilek x'kelli ma. Jiena ma missierek milli nisma' jien kont il-memmi tajnej. Le tnej ta'. Imma jien dejjem ngħidilhom jien għandi oħti kbar, u mbagħad kien hemm jien u mbagħad ġi żgħir u żgħir inħobbu ħafna wkoll, imma kienu qalu li ħatta bi kbira meta ġi żgħir. Għax ma bajtx iż-żgħira jien, jista' jkun li kienet dik ma insomma jien kelli inferiority complex kbir, allura l-iskola qatt ma kont nagħmel xejn. Laqas qatt ma kont nagħmel play u xi ħaġa, ma dejjem xtaqt, dejjem kont nilbes niftakar ommi kienet taqsali xorri qasir. Kont nilbes kien ikollhom dubletta taħt. Kont nagħmlu ma' rasi niftakarni u noqgħod quddiem il-mera u t-parzjent nippreżenta. Fimt? U dak iż-żmien ma kienet impossibbli, għax dak iż-żmien kien jeżisti station wieħed biss, il-PBS kien ikun hemm sibtiet flimkien u hekk. U dejjem t-parzjent nippreżenta waħdi, ma qatt ma kont nobsor li ħanna sal għaliha.
Ġifieri x-xewqa tiegħek li tkun fix-showbiz kienet ukoll bħala preżentatriċi, ma mhux bħala kantanta, ġeneralment bħala kantanta jew żeffina jew attriċi, preżentatriċi li tkun. Jiena xtaqt inkun attriċi, bdejt hekk mort id-drama school għamilt acting. Fejn mort inti? Min mort l-imtada. Okay. Kienet id-drama Min kien mexxija? Aħna kienu Jon Mallia, Jon Soda, Manuel Kawki, Carmen u Aquilina li jaħfirlhom, jien kont ma laqwa ġifieri u jiena tnejlek jekk nagħmel xi ħaġa 4 snin ma fallejt waħda li fl-aħħar ġimgħa kont honeymoon, ġifieri u morta kollha. U qbatt it-teatru, qbattu biex niġġieled dis-self-esteem bil-Malti mnejjek li kelli jien, għax kont ħażina ġa bil-ma għek tajli inti l-ħajja ħaġa li għamilt teatru, mbagħad along the way jien ma skoprejt. Għalkemm jien kont nemmen minn għalija li teatru kien l-iktar ħaġa li nħobb, ma baqgħetx. Ġara kemm jgħidu titwilet attriċi u tibqa' hekk. Along the way tlifta naqra ma baqgħetx il-passjoni tiegħi. Li nippreżenti ħebat, nieħu pjaċiru li nikrea u hekk u nagħmel imma l-acting da ma jista' jkun għax forsi ġilitta bil-presenting, allura qisni xorta nifulfilja. Il-watershed moment kien meta ddeċidejt li ħadmur. Mort teatru, mort il-mtada, le laqasem ta' ma ġibta biżmien. Inti tnejlek x'kien iċ-change tiegħi. Mela. Laqasem meta twilet it-tifel. Meta twilet it-tifel tiegħi l-kbir kont l-ewwel darba x'in dejjem maqdar li l-nifsi kont minn meta kont żgħira. U dejjem konna nanikera u bla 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 u qatt ma kont proud b'xi ħaġa li għamilt jien. Meta twilet Matthew, niftakar mort bil-prem taf kif ikun hemm il-word kollha. U kienet il-babies kollha u kienet l-ewwel darba li ħassejt feeling li jiena għandi l-aqwa ħaġa għaw. U dik bitlit li jien il-kbir bidi l-perspettiva ta' ħajti jien ngħid li kieku ma kellix lilu laqas edha fuq television, dak iż-żmien kont naħdem mal-gvern u mbagħad waqaft bil-maternity leave u mbagħad bih dħalt l-università nistudja, bdejt nipproduċi u hekk. Allura ħafna li jgħidu li nibża jkolli tfal, pereżempju għax nibża li taqaf li l-karriera, jista' jkun fil-każ tiegħi ma kienx inħobb ngħidha u tani ħafna imma ħafna mħabba l-ħajja biex nurriħxa u biex namlu proud. U dak niftakar il-ġurnata fil-għaxija edha miexja u qed naraħ u qed ngħidha. L-ewwel darba li tiegħi l-aqwa. Dik l-ewwel darba li ħassejtu dak il-feeling, dik kienet iċ-change naħseb. Wow. Vera, tataf kem da bidinni, u bat u tani l-fiduċa biex qed ngħidlek ma bdejn nistudja, bdejn nagħmel programmi waħdi. U kont taħdem mal-gvern? Kont naħdem, jiena mill 7 snin naħdem mal-liċenzji. B'xejn. Mal-liċenzji ta' sewqan? Mal-liċenzji ta' sewqan, meta konna bidilna kienu bidlu intu tiftakarhom il-plates kienu letter waħda u 4. 4 numri hija. U jien kont f'dik iċ-change. Konna minn ħafna overtime u hekk, konna grupp ħelu ta' konna grupp żgħażagħ. Imma jiena dak iż-żmien ma kontx fulfill u mmur xejn literally nqum fis-7 immur ix-xogħol, nagħmel overtime sa 8, immur id-dar u nerġa' norqod l-oppost tal-jien illum. 7 snin ta' ngħidlek. U tfal jgħidu li mamma ma tħoss li għamil 7 snin jisek xejn u l-għanna qarralla mfittex bla ħajra ta' xejn ma kont. Ma kelli ħajra l-xej. Hemmhekk ma kelli ġan, imma ġieli kont immur niftakar nitnej fil-ħodu, digra, jinaqqas lif ma konniħu ta' falfej, għax konnejt jek nieħu lif, ħannidra u ħansibu għal biex nerġa' mura x-xogħol, għax tant kont, daqshekk. Imma jien ngħidilhom daw kalmuni dak is-7 snin, għax jiena qatt ma rid nerġa' mhux mmur mal-gvern tal-lum mal-gvern hemm ħafna jobs mhux dik qed ngħid li jiena nkun fulfilled. Li kollok il-ġurnata tiegħek li nkun looking forward għal xi ħaġa, mill 7 snin minn ħajti ma kont looking forward għal xejn. Tbagħti minnhom inti Monday Blues. Issa le. Issa xejn. Issa xejn, ma dak iż-żmien hekk kont. Ommi ma jasal il-ġimgħa ngħidlek qas lif ma kont nieħu għax kont mela jekk nieħu lif kien ikolli l-ġimgħa sibtu ħara mbagħad it-tlieta kemm insibha biex laqassik xejn ma kont nieħu jien. Imma l-ħadd flaxija kien ikun terrur le għax l-għada tetmur. Eżatt. Jiena għex ta' dik naf xi ġifieri. Naf xi ġifieri u naf xi ġifieri l-tibża tagħmel pass. Għax issa jiena self-employed, dej kifetlek jien dejjem irrid nerġa' nibda naqla biex naqla l-paga. Mhux easy,
Speċjalment jekk Xorta hemm ansjetà fiha dik. Żgur, il-laħwa kellimni fis-sajf. Ma Kierkegaard jgħid l-ansjetà hija l-isturdament li jġib miegħu il-ħelsien xi ħaġek. Li hija healthy wkoll u ovvja, għax inti f'ċertu panic modes jiena nkun productive iktar. Fimt? Ekku, ovvjament. Fil-COVID meta bedaw jaqgħu l-sponsors kollha u kont ħaniġi bla paga xejn, fimt? Rajt x'għamilt biex ivvintajt. Imma dik kienet changing point, naħseb meta kelli tfal. Jien. Tfal ibiddluk, Mhux għal kulħadd l-istess ta'. Għalija wkoll. Għalik hekk kienu. Vera? Ħafna. Armejt ħafna mill-bullshit li kelli. Armejt sfortunatament, armejt affarijiet li kienu qalbi ħafna, per eżempju, punt minnhom kont naħdem ma' l-aħwa ta' Adel u kont qed nagħmlu album u fl-aħħar kont qed nifhem b'mod ħafna iktar dettaljat li r-rwol tiegħi bħala rapper fuq track x'inhi. Però kien se jkolli baby, kelli l-baby u ntbaħt li mhux se jkolli ħin biex din Musa jgħidila ħolma ma dan id-delizzju li vera kien għal-qalbi, musa jirnexil inkompliħ. U dik kienet vera diffiċli għalija. Però mbagħad kien hemm ħafna affarijiet li konna ħalli ħafna ħin nagħmel. Kont ikun qed ikolli konverzazzjonijiet ma' nies li naf li dil-konverzazzjoni ma ħatoħodni bkien u hija ħela ta' ħin, imma konna ngħidu hija mhux xorta sa ħanibqa' nitħaddet hawnhekk u mbagħad imur nagħmel xi ħaġa utli spiex u ġieli kont nqatta xi nofs ta' nar u fejn illum il-ġurnata l-mument li nkun naf li qed ikolli taħdida ma' xi ħadd li hija vakwa li ma ħatwassalni mkien mal-ewwel jaqbadni niġi ansjuż ħafna u nurik li jisma' ħjer ma nitkellmu xi għandix. Jiġi ibiddluk ukoll. U l-ironija li jiena mill ħajti naħdem biex nagħmilhom proud, jien dejjem żammejthom. Jien anke pereżempju mekk kont nagħmel maratona, fihom kont naħseb kont ngħid ħanamilha ħalli huma mbagħad jaraw li għamilta. U issa qegħdin fetata Jon li dawn ma jridu jidhru mkien miegħi. U fil-bidu sakemm drajta kont ħatta bi kbira jien. Kont ngħid ara jien ġieli sħab it-tfal jgħidu li ħanieħu ritratt miegħek ħalltella lil followers pereżempju u t-tfal tiegħi xejn. U kont noħodha kont ħatta bi u m'għamil żmien kont ngħidlu raġel daw jew jistħu li jien ommhom pereżempju. Ma bad tifel darba femili u ngħidha x'issa kiber għadda żmien. U kont qedtlu Mettju, inti għalfejn ma dekx jien qatt ma tellajt ritratti ta' tfal, qatt ma kont komda biha, ma ġieli kont indella happy birthday pereżempju hekk. U ġieli konna nitrenjaw, inti rajtna nitrenjaw flimkien, u bad ġi żmien fejn da ma rridx jidher iktar. U bdejt qed jistħi li jiena ommu pereżempju jew meta studja l-personal trainer. Mela jiena kont imur nagħmel ir-reviews għall personal trainers ta' Malta kollha. U mur nitrenja ma' kulħadd biex inżidilhom il-followers biex in-nies imorru għandhom. U t-tifel tiegħi jbirek ma jridx. U bad-darba niftakar kien kitib li mbar, għalli ma għalli, għatlu xinti tistħi naħseb, għalli li, għalli mux għax nistħi, għalli ma jiena nishtiq li jirnexxi li għax jiena mux għax jiena t-tifel tijak. Fimt meta tnejdlek nkun zbaljata moħħi murmot u nkun vera zbaljata nkun dizastru. Nħal-oħra, għas għatmaddit li minn rasi jien. Batatlu les. U tixet ċertu tip ta' karattru kol ta' t-tifel tijak. Ma b'sarġ laħaj kunek u ma b'sarġ laħaj għamelek għaxu kien very close. It-tfal imma jibelħuna. Li he does it on his own esteem. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-università permezz tal-campus guide videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. ħatta bi kbira. Xorta ħatta bi kbira minn kejja li. Fil-bidu kont għaxin. Ir-raġuni x'kienet. Għax jiġu sħabu kollha jgħidu u t-tifel tiegħi le. Ma mbagħad meta fimt. T-tifel tiegħek qed tittex modija li ħin nifsu. U mbagħad fimta. Imma jiena bħal kulhom naħseb. Neħu pjaċir kuħadd jipjaċir. Kultant inkun nixtieq nieħu ritratt magħhom ma jmin il-kbir sar daqsi xit-tifla vera nara fajnejja jiena narahom sbieħa xit-tfal tiegħek. Inkun nixtieq nieħu ritratt ma nistax.
Min kelli l-esperienza simili ma' t-tifel tiegħi għandu 13 sena. Ma nistax. L-aħħar darba ħattu l-iskola, għandna soqtu l-iskola l-bot, ġifieri. Mod, insomma, kelli l-aħħar darba tkellimt naqra dwar, insomma, kien hemm issue kif qattaw il-break u rrid investiga, insomma, xina nara defsa wkoll. U tipo wassaltu? Għalaqt il-bib tal-karozza u għet naraħ, sa' kemet nalaq, da ġa l-ebbet nofsi tri. Ġifieri mela mhux jinbiss. Lej l-iskola. F'moħħi forsi jiena xi naqra delusional, jiena cool. Jiena iktar cool mit-tifel tiegħi żgur. Spiex, Jienek, mux għax naħseb li jina kulli, allora, ma t-tifel tijak kellek, għorret, mela baj, jina sejjer, ċaw, kalma, bro, xej bejt namlu, bro, fej sejjer, no, le, għamura xej, l-skola kienet bojta, x'wasalna xi nofsija bil-kullat, l-iskola kienet bojta. Mux għalek qed ngħidlek xokk. U għadu ma spjegalix għalfejn. Mux għalek qed ngħidlek xokk. Mela jiena tfali bewsu jorqdu mija jinħallihom mbagħad issa ħatta du ma jbusni, per naf li inti tara soppi forsi. Le, dadu jiġi jorqod dejja. Le, għalek jahraqni, u naf li tara, għalek taħraqni, għax bil-lejl jiġi biex jorqod dejja, nara television. Ma skula l-sħabu. Mambat, u bil-kem jafni. Sewa, mela jiena rrit ġilid biex nara għanna bieċat konsanit DVD, madonna kemm jimbume. Biex nara bieċa kartun mal-familja rrit nuqot jek għax bil-bej it-tifla fuq ħoġri liħor letterament fuq rasi jek ġili jitla fuq spalleja u jgħod bil-edaw. Għoddim il-nis. Eżat, u jien interpretajta għazin, jien niftakarni meta morru low levels, missir kellu karozza kienet kisra. U niftakarni najdlu pa ipparki għal-bot. Għalli ma jara. Imma jien għatma ħassejtni kieku ġi missiri miegħi qatt ma kont ħanisti, għalhekk interpretajta ħażin għax qed tiġifieri daw qed jarawni żgangata daqs il-karozza li kont nara jien ta' missieri. Għax niftakar. Imma fil-każ tat-tifel tiegħek huwa pjuttost bniedem li qed ifittex. Imma insomma xorta kien hemm momenti fej żgur mhux għalhekk biss da kien kiber naqra, imma xorta kien hemm momenti fej jgħidu li joqgħod il-bot għax jistħu mela ma jistħux imbagħad aħna nartikolaw. Jien jekk ikun hemm inġustizzja kif qed tgħid inti l-iskola mhux ħaniddeq overnight, imma bħalissa qegħdin at the stage li I have to listen to them first għax mhux ħanaqbad nagħmel l-rejt għax nista' nkun nweġġaħhom jinterpretaw ħażin. It-teenagers daqshekk huma sensittivi u rrid nifhimha di. Rrid nitgħallem nifhimha. Għadni ma tallimx għadni l-mod u qed ingerfex tgerfix li ma ngħidlekx. Imma qed nipprova. Kull fazi kull fazi għandha Oh my God. Kaxxa misteri. Il-laħwa. Ġodda. So far, so, insomma. Ma kif do you consider yourself speċa ġenitur tajba? Jina niprofa. Jien niprofa nagħmel kemm nista' ma xorta. Apparently għamilt ħafna żbalji. Apparently sounds like the name of a book for parents. Eżatt, kemmi tajba. Apparently, or maybe it's an app. Kemmi tajba. Patent that shit in the right hands, we're millionaires. Istra kemmi tajba. U għadell, inti u kollu tħobbom dal-nejkek verat mut għalih u kollu. Namluwa, fiex ħat konsisti. Xandu li ma xorta ta' app għandhom bżonn il-ġenituri l-ġurnata. Lallu, di, guidance per eżempju, jena mill-żbal kbir, per eżempju, fi żmien meta għana bil-Covid, naħseb it-tfal tiegħu kollu fuq teknoloġija. U jiena tant kont disprata għax kienet overwhelming il-biċċa tfal il-ħin kollu fuq il-mobile u hekk. U punishment minnhom kien darba minnhom jien ma nagħtix nagħti punishments jien vera chill, imma ġara xi ħaġa kien u punishment minnhom kienet qed insemmija bħala eżempju. Ħaddilha l-mobile per eżempju. U ċempilt il-Matthew, għax il-inkollu mizkin dak niffittaħ pers li jifmu niprofa nistaqsi pari. Matthew Bartolo. Għalli inti għalaqtila. Kull l-unika tiqa ta' komunikazzjoni li sa ta' kella ma' dinja ta' barra. Ma ħsibtix hekk kien qabbattu minn għalija li ħanamel tajjeb ħaddilha l-mobile, no, jridu ngħaddu f'żmien flimkien. Meta fil-verità kont qed nagħmel l-ikbar kakata tas-seklu. Daw l-affarijiet daw nagħmilhom on a daily basis. U bħalissa din f'dik l-età li jiġu hemm fażi fejn it-tfal waħlu f'kollox fil-ġenituri, anke jekk ta' kometa,
Probabbli tkun it-tort tal-mami. Parti minna il-tort tal-mami għax jwelditom. Kikkum il-mami ma jeżistux. Eżatt. Xi għandhom biċċa raġun. Imma palissa għaddej minn dik il-fażi issa joħorġu minna ta' eventually naf. Fimt? Imma. U komda, jien għamilt minn twila. Għamilt waħħal fil-ġenituri. Mela. Tiftakrek. Niftakarni, mela, kont nisiba, għax anka jena kollox il-mami. Li fottieta, għommi, għax għommi kienet t-studja social worker, jena kont not nismajek mill-bot, ħafna kienet t-studja, per eżempju, like delinquent psychology u affarijiet. U kien jisemmaw ħafna per eżempju neglect ta' ġenituri u ġenituri li kienu jiġġieldu qudiem it-tfal. Għannet nuħun noti, għannet nisma'. Umbat kien ikolli xinajt l-iskola, per eżempju, u mux intu l-papa kollu t-ġildu d-dajsa xilna Melina. Tużarma. Intom il-role models, tiġi role models tijaj u konsekwenza. Kont tużarma. Le, di hija fazi, fazi li ma rridu naddattaw irwieħna. U sfortunatament, di permezz tal-program nara, meta inti ġib it-tfal fid-dinja, inti ġibhom biex tissodisfa l-ego tiegħek u ssir ġenitur. U tissodisfa u tħossok king u queen u tħossok tajjeb, għax inti trid, ħadd l-ebda tifel jew tifla ma talab li jiġi fid-dinja. Tiegħi biżball. Ma ġara xejn, imma xorta tħobbhom. Le, ma kienx ma kellix jien minkejja li għandi ħafna elementi paternali. Jien għandi t-tilet wieħed ġeneralment jiġi b'surprise ngħidlu jien. Ġib surprise. Anka tiegħek surprise kien. Kienet sorpriża kbira. U jiena kont vera storduta xi mara tieħla u ħieġa fil-bathroom tirremetti kull filgħodu. Għadi x'għandha, Madonna, x'għandha xi food poisoning, x'għandha 3 ijiem food poisoning jiena. Bad ħarset li għatli biex ta' Jon jiena pregnant. Pregnant. Ma kienx ippjanat, imma ħana m'għandix di responsabilità, mhux kulħadd sfortunatament għandu din ir-responsabilità li jirrealizza li la darba ġib wild fid-dinja. You have to be ready for everything. Għaxna ma taf xejn. Għadna maħniex qed impoġġhom l-ewwel ħaġa. Jiġifieri min qed jarani qed jgħid li inti tpoġġihom l-ewwel ħaġa tagħmel il-fitness tagħmel hekk jien taf kemm jgħinuni bija di pereżempju. Għax għandek ħajja. Imma jien nissa bdejtu l-fitness meta kibru, meta kienu żgħar. Mhux ngħidlek li daqta ġifieri dejjem kont naħdem ma stajx nagħmel mod ieħor għax ma kellix bil-fors kellna naħdmu ma kenniex lu. Irridu nifmu li rridu npoġġuhom priorità. Għadna miħniex mhux kulħadd qed jifhimha di. U tfal qed ibatu ħafna. Qed iħossuha ħafna u qed ibatu. U llum iriduna iktar minn qabel. Għax anka bis-social media hemm ħafna affarijiet li aħna qas idea m'għandna tagħhom. Li tfal l-tfal ridu ma nafx ikun iktar minn qatt qabel imma tfal bla dubju jfittxu kemm jista' jkun ħin ma' ġenituri u attenzjoni. F'20 sena jien talbqina li nagħmlu 20 sena l-programm għax bdejtu meta kelli l-metju jien fil-bidu kont ngħid jkollok it-tfal proħsed u pjaċir gawdih vera żmien sabiħ. Illum l-istorja bidilta totalment. Illum nibda l-programm alla volja fuq pregnancy childbirth u trobbija u adoption u kollox. Mur u għamel baby jekk taf li ħadd poġġih l-ewwel. Don't give in to the pressures of society, forget it. Insa lill-omm u kull missierha u tieħu n-nana li qed jgħidulek biex ikollok it-tfal. Jekk inti kuntenta bil-ġob, why not? Sommi l-ġob, m'għandek l-ebda l-ebda ħaġa li tgħidlek isma' tissir ġenitur bil-fors. Hawn min ikollu ftit dubju jgħidlek għax nibża li meta nikber jiddispjaċini. Għamil homework miegħek innifsek, listen to yourself. Inti happy? Tati għax mbagħad li ġib tfal, inti taf xi tfisser, fiha ħafna responsabilità u mhux meta jkunu babies ta' u mhux meta jkunu fil-puxxer u bidem u ma jroqdux bil-lejl, that is not trouble. Trouble huwa meta jibdew jikbru. Jina li bil-kontra, jina li l-ar snin kienu l-ewel. Ma jiddependi, għaxek ikun ikpu. Sentej? L-ewel sena ta' tifla. Għax ma t-komunikax, memxej li tista'. Dik kulħadd differenti. Imma fil-verità we have to be ready for everything. U dik il-messaġġ li għandi prova ngħaddi llum.
tatix każ ħallihom sħabek kollha jkollhom babies, jkollhom familja, jekk m'intix lest, biex fija ħażin li tkun happy bil-karriera tiegħek. Ma fija xejn ħażin. Assolutament ma fija xejn ħażin. Ultimately l-importanti li inti tkun happy miegħek innifsek. Imma nud li ħaġġib baby għax kulħadd tgħidlek għax is-soċjetà tgħidlek li rid ikollok baby mbagħad ħadd tkun imdejja. Isma' llum il-ġurnata jien rajt ħafna bdil f'dawn l-20 sena. Illum il-ġurnata taf kemm bidlu l-affarijiet, għandi psychologist qed jiġu jgħidu di li għaliha kienet gravi sakemm aċċettajta. Kienu qed jgħidu lill-ġenituri, it's okay li inti qed tħossok li ma tħobbx it-tifel tiegħek. Di sa ftit snin ilu ma kienx teżisti. Illum il-ġurnata ħafna ġenituri min mhux lesta t-tifel jew għat-tifla tiegħu u għax qed jaħdmu ħafna qed iħossuhom peace it-tfal. You cannot love, you cannot relate, you cannot. Illum is-psychologist bidlu l-istorja tagħhom u qed jgħidulhom isma, okay, it's normal. Ejja, let's deal with it, let's work on it. Imma huwa sempliċement huwa puntat losa, huwa mhux xaġa li taċċetta li ma tħobbx it-tfal tiegħek. Le, of course, le, but it's okay. Iġi aċċettar għax ħafna minnhom jgħidu ma jien kemm inkattiva. Fin, illum saret xi ħaġa komuni illi dan il-feeling tħossu. Fint li għax tantem distrazzjonijiet u għanijiet. Distrazzjonijiet jista' jkun li ġib maternali. Eżatt. Jien kont naħseb qabel il-mother instinct jiġi normali, per eżempju, li kif ikollok il-baby. Jiena minn għalija kif ikollok il-baby, il-mara tibħal tal-films, issir tħobb il-baby u tlaq kollox. Meta mhix ir-realtà. Ma kellekx inti Jiena kelli, ma jien minn meta kont żgħira xtaqt ikolli tfal. Kieku ma kellix naturali, kont nadotta, kieku ma kontx miż-żewġa kont ħannara x'nagħmel biex ikolli. Dejjem kont ngħid, jien kont ngħid anke kieku ma niżżewwiġ, dejjem xtaqt ikolli tfal. Kont nadotta whatever, xi ħaġa kont nagħmel żgur. Fimt? Imma dak il-messaġġ ara kemm inbidlu l-affarijiet. Li huwa fenomenu ġdid ukoll. U dak daw il-fenomeni ġodda li jiġru l-individwu mbagħad għandhom reperkussjonijiet soċjali. Jiena rajthom. Biex għat-tfal kif ħajkbru la darba jħossu li l-ommhom ma tħobbhomx biex daw x'ħajfhom. Hija xi ħaġa inkredibbli kif it-tfal dejjem il-ġenituri jkunu jgħidu. Anke jekk kollhom ġenituri abbużaw mid-droga, ġenituri li jsawtuhom. It-tfal għandhom bżonn il-ġenituri għalhekk għandna responsabilità tripla, għalhekk qed inwasslu dal-messaġġ li jekk ma tridx don't worry, ma jiġri xejn, you're still a good being, taf kif. Ara jiena li kieku jiena kif qed ngħidlek it-tifla kien diġà kelli t-tifel imma t-tifel biex kellu 4 snin meta ltqajt miegħu, ma l-ewwel kelli relazzjoni vera tajba, konna nikkomunikaw ħafna u tani ħafna opportunitajiet biex nitgħallem ħafna affarijiet fuq in-nifsi u fuq responsabilità, eċetera. It-tifla, meta kelli t-tifla ma kontx lesta liha, assolutament ma kontx lesta liha, la kont finanzjarjament stabbli, la kont emozjonalment stabbli, la mentalment stabbli, kont diżastru ġifieri t-tifla daħlet f'kaos. Ħajti kienet dak iż-żmien kienet kaos hija. Però kien hemm momenti fej għat Madonna ma sifx li maqtuħ għaliha dil-ħaġa ta' missierha ġifieri u kienet beżżan fija għax anke pereżempju kelli ħabib tiegħi li huwa Carlos da Battista dak poetiku ħafna u fantażjuż u hekk għalissa tali ħajġri kif ħadet wieled it-tifla jisu inti taf li għandek dil-fema li l-univers għandu spotlight ippuntat lejk, dak li spotlight ħajduru ħajmur fuq it-tifla. Għanna ħarġet nara. U ma ġara xejn. Weldet il-bejda da fejdi, ħataqtala il-kurdun għat-tenatin l-imqas, ħanaqtaw jien il-kurdun, ħana għet nistanna l-spotlight da ġejda, l-spotlight ġejda. U l-spotlight ma ġiex. U jdu. Bdejt najt għalla ma jen soċjopati. Probabli dam bieġi. Dam ħafna. Mela, normali tamma.
Mux kullħat l-istess. Anka jina mill-9 xhur naħseb li ħad iġi bħal tal-films joħroġ, niftakarni joħroġ, u nanqu li ġurxin u nitbewsu ma ġara xejn minn dan, ħareġ bajt iċċassata jien. Mux kullħat l-istess, u mbagħad bit-tifla kienet storja oħra u biżżar kien storja oħra. U għaw ġenituri, jekk kollok baby blues, jekk iddu ma tibbondja, it's okay. It's okay, it's normal. Isma li kollok baby, mux faċli ta' specialment minn jikpilom u hekk u lajja. Bring the best out of you naħseb jena. U għadak l-għodjena diskutu. Daw l-affarijiet diffiċli li tagħmel li ma tkunx ċert jekk intix kapaċi u mhix xogħol li dejk, u mbagħad tiskopri li hija inti kapaċi tagħmelhom. U naħseb jekk hemm esperjenza li hija preċiżament dan huwa meta jkollok it-tfal. Speċjalment għalija kienet vera misteru s-sensi, bħoż kull jum għadu sal-lum. U naħseb ħanqbal dejjem jien, għax at the end of the day. Jien ngħid min jafx ħajajdu. It-tfal meta mmutien, per eżempju, il-mami kif kienet. X'taħseb li se jgħidu? Bħalissa żmien ħażin biex tistaqsini, għax bħalissa dejjem minn dik l-struggle ta' teenagers, nixtieqek issaqsijeli. Meta jikbru naqra sa. Minn kejja li għaddi minn dal moment diffiċli ta' teenagers. Jien nixtieq li jaħsbu li jgħidu ara jiena dejjem. Meta jpoġġu għedhom fi skit, ma jaħsbu l-mami. Jiena dejjem kelli xi ħaġa f'moħħi kienet għalbiti li waħda di. Jien dejjem xtaqt li d-dar tkun post ta' mħabba biss. Għana fi żmien meta konna żgħar il-mami ġilli konna nsibuha bil-bijambo, per eżempju. Il-bijambo. U tajt, per eżempju, tkun bin-nervi. Jien xtaqt li t-tfal tiegħi dejjem jiġu u jħossuhom safe id-dar. U jekk għandhom problema, mhux ħajiddejqu jgħidu għax ħajdu l-mami ħatajjat, sala volja hemm ċertu issues li bżaw jgħiduhom li. Imma jien dejjem kont ngħidilhom anke kont ngħidilhom bla tikbru tmissu droga jew tixorbu, teqpax taffiġa, aħjar iċċempellili niġi għalik u mbagħad nissortjawha. Sissa ħadmet anyway, ma nafx sa jiġri għax min jaf minn xax jgħaddu. Jien dejjem kelli dik f'moħħi kont ngħid jien nixtieq li t-tfal id-dar jew jiena inkun safe net. Ma saqsej għatlek palissa għedha żmien ħażin, għax palissa għedha f'dik il-fażi li l-mami qed tagħmel kollox ħażin u l-mami tħares li blikraħ u l-mami hekk. Imma xorta ħanibqa' ninsisti fuq għadi u jien nixtieq li meta jikbru jgħidu wara l-mami pereżempju kienet dejjem hemm malina. Fimt u qatt ma ddejjaqna ngħidula xejn nixtieq. Ma nafx se jiġri. Question kbira. Ixtieq, s-sidinni għax ninżan oħra jkien paħajjaw. Najdilek. Kolla għamil il-podcast. 1796. Episodju, eżak. Forsi dakinar il-numru ġibu tajjeb fl-axħar. Imma palissa fajnejhom I am not, naħseb. Għaxem ġertu issues li we're not seeing eye to eye, allura fajnejhom ma nidirx. Għawijet jiskopru il-ħajja li għom infusom u. Tisiru bniedmin u. Per eżempju, psychologist jgħidu li għadna ma sax nifimma di. Jgħidu li għet jiskopru li l-om infusom. Ġilna jgħidu ma jiskopru li l-infusom. It means li jkunu min mi għax aħna il-mamis, ġeneralment il-mamis iktar mid-dediz jkunu l-punching bags ta' tfal. Fimt? Anka di għalija vera għatma konna nifimma li ommi kienet il-punching bag tijaj, xorta minn kejja li. Ma sinjal li ommok li iktar li taħti. Iktar fil-rib minn mommi, xorta ommi għanna kienet il-punching. Li biex ekkrem xaħat li baqa fejja anka meta kont l-kbar midneb possibli kienet ommi, xorta għanna ommi kienet teħel mara. Mela jina nishtiq nkunek, mela t-tini ta' mara, inti l-lum. Għaxet tgħidli li ommok, inti fajnejk, ommok t-deskrivija bħala ommok li baqat miegħek anka fil-momenti skuri. U inti qed li issa kienet il-punching bag, mela I'm hoping. U jekk kien hemm motivazzjoni għal xi xinfdejt kienet ommi żgur. Eżatt. Mela I'm hoping li alright il-punching bag tiegħi ma noħodix iktar ħażin illum il-ġurnata, u ħanoħodha tara ħirġab xi ħaġa minn hawn. Li la jiena punching bag u jiena neħelta kollox isarraf li jiena fiduċja assoluta tfal tiegħi allura. ħanoħdek kara. Issa għajt li trid tfal bil ek ħanoħra. ħanoħraġ mod tajjeb minna. ħanoħraġ naqra. ħanoħraġ. Però jittu għalem ukoll naħseb
element ta' self-preservation għalik, spiex ta' li taqlaq naf li għal-om kienet vera diffiċli li anka ma konċ nġipruħi xej sew minn kejja spiex ta' punching bag. ħadd ma ħaj jiddizrispettani. Jien ma nittollerajiex la jirrispondu per eżempju ġieli niġġieldu, ġieli jgħidu li xana. Imma mbagħad minnaħa l-oħra jiena nħossni jiena ġibtom fid-dinja. La krejta bil-Malti irrid noqgħod għaliha. Jiena hekk nifhimha, issa ħafna ħajgħidu x'inti tajt le, you have to immeħe, jiena hija l-persuna li jekk it-tfal għandhom id-dwejja jridu jiġi jizvugaw miegħi għax jiena ġibtom fid-dinja. Ma flima punt. Never not respecting me. Ma flima punt do they need to go and just solve the problem for themselves? They go, inti jekk ittihom ħafna ħabba jiena nemmen li. Jekk inti tagħti ħafna mħabba fl-ewwel 5 snin, tħallihom jorqdu ħdejk ma tagħmilhomx pressures ta' nepiż u hekk, you are giving them the wings to fly. U jiġu indipendenti waħedhom. Iktar ma tihom imħabba, iktar ma tfissidhom inti qed li għandek it-tifel għadu jorqod ħdejk. Ġieli. Bomba. Nibatu lem ta' issa 13 sena. Dak issa jitlaq waħdu. U le jiena qasqanna queen size bed double bed minn dawk li żarnet. U le issa jitlaq waħdu. Daqsi l-aħħar darba dort biex nibatu fil-kamra u dort u qed inħares lej sidru. Di ma jaqblux miegħi ta' ħafna mill-guests li jiġu l-programm jgħidu li ma tarax jiena nifhemha bil-kontra, jiena nemmen li iktar ma tihom imħabba. U iktar ma kienu jgħidu li żomm biex it-tfal ħdejk, per eżempju, jew titaqtalhom in-nepi bajtu, jew jiena qatt ma mxejt ma dak ir-regoli, dejjem ħallejt li jgħiduli għax xi ħadd kien qalili ta' mhux għax jien brava. Mbagħad jitilqu. Tal-time scale differenti taħsib fiha dejjem. Mela. Eżatt. Jiena ngħidlek x'ħadem għalija. Per eżempju, aneddotu żgħir u ħanaddu għall-parti fil-qosor għax naħseb issa jenna dejn kważi xi. Mi bdejn ninkwita qabel ma ġejt ngħid miskin, laqas ħajsib xi jgħid miegħi. U forsi wara nofsija jibda jippanikja. Dejjem xi Satej u nofs. Business satej u nofs. Aneddotu żgħir. Ma nafx familjari ma da Dan Pena, the self-made billionaire. Dan Pena huwa dal-very hardcore, ultra capitalistic American 70-year-old space. Self-made billionaire. U bażikament jgħid li kieku missieru ma kienx jisawtu bil-mod li kien jisawtu. Ju ma kienx jasal li jisir dan ix-xorta ta' businessman tal-azzar li sar illum il-ġurnata. Ovvjament ma hekk minix qed ngħid li jista' jkun. Però hekk iħares li għal-affari huwa ħbieb ma' missieru. Ma xi jiddependi mill-individu wkoll. Aħna rridu nkunu sensittivi biżejjed biex nifhmu l-karattru tagħhom. X'ismu dak li kanta dik id-diska ir-reper ħareġ dik ta' suicide dik is-song. Macklemore? Le. Was Macklemore? Diska li n-numru kien. Dik. Picċuni ngħidlek. Dak għandu l-istorja vera sabiħa. Sa dak għadda mill-art trobbija. Ħafna rappers jgħaddu mill-art trobbija. U għadda mill-art trobbija fis-sens il-mami tiegħu kienet tieħu droga, missieru kien jieħu droga. Missieru kien jieħu droga u hekk immu flok, aħna ma ngħidux isma' jekk it-tfal trabbew f'dik l-ambjent, probabbli ħajitilgħu hemm. Di qed ngħidha biex nagħti tama x'aħna semmejniha ħafna li fl-ewwel 5 snin importanti ħafna. Ma jfissirx li jekk kien hemm mart fil-familja, jekk kien hemm trabil fil-familja u t-tfal exuħ ħajkunu ħżiena ta' għax jiddependi wkoll mill-individu u l-istorja ta' dan. Irtinsib x'ismu? Logic. L-istorja ta' dan jasabi ħafna dan insomma kellu moda u ħlif ħażen marax, imma minna kien jgħid jiena ma rridx imur hemm. U ħareġ hekk, ġifieri aħna tisma' ħafna inti jekk ikollok missierek u ġenitur ħżiena inti ħadd imxi fuq il-passi tagħhom. Ma jfissirx hekk. Jiddependi ħafna mill-individu. Aħna ġenitori rridu nkunu sensittivi li nifhmu nar iktar. Kelli ħabib hekk jiena, aħna kelli ħabib li aħna konna pjuttost kollha mħawdin. U kellu l-ġenituri tiegħi, mhux il-ġenituri, missieru li kien vera mħawwed. Sal-punt li missieru kien faqqa l-eroina fil-kċina spiex ta' u qed ikellem lit-tifel tiegħu bil-labra f'idej. Però l-konsekwenza ta' dik id-dinja, ta' dik l-atmosfera li kienet tinħoloq id-dar li kienet ġib ħafna tensjoni magħha u kien jinterpreta li
ma jixtieq jasal fil-punt li wasal missieru. Allura aħna konna għamlu l-ħażen mhux kollu, ma konna għamlu ħafna ħażen u kien jippreferi jitlaq id-dar. Eżatt, fil-fatt sar xi studju li jekk pereżempju alkoholik ġixti tfal ma jfissirx li t-tnejġejjin. Kif qed ngħidu t-tnejġejjin alkoholiks jista' jkun li wieħed minnhom he rebels complete li jgħid jiena ma rridx inkun hemm. Jiddependi dejjem mill-karattru, jiddependi mill-birth order, jiddependi ħafna mill-birth order ukoll. Da ħanatlu fija darba li jmiss, jew wara dal-podcast. Mela, ħaddu għal-parti fil-qosor tkun diffiċli għak. Namlu. Fil-qosor ġuba minn Sanja Ekospa, ġil-word Sanja. Li ħammur imma. ħatmur? Li mor Tanzania ma milx għanda bat. Il-flotation tank? Dak ma miltux għanni. Jena miltu? Spettakolari. Partikolarment, ħajk xamlu. Ħanibat l l-ewwel ibda Sam Harris, il-meditation. Tajjem. Ħalli inti tibda trawem moħħok għal-meditazzjoni. Mbagħad mor għamel il-flotation tank. Mux ġviri għamel forsi ġimma, meditation, un bat mura l-flotation tank. Il-flotation tank timponi fuqek l-istat tal-meditazzjoni, imma nissaponi li jek inti tkun naqra iktar familjari ma l-istat meditattiv, nasab un bat meta tmur fil-flotation tank l-esperienza tkun ikbar. L-unika mod li nista' niddiskrivi għaj li il-ħsieb jieħu sura tridimensjonali f'moħħok jieħu sura indipendenti minnek u li jibda jiġri u li tibda għalmen fil-kas tiegħi li tibda taraħ jaqa' biċċiet u jiġri letteralment tara components tal-ħsieb tiegħek isom magni, isom ċiċi bang bang meta kienet taqa' u tiġi skorfini. Jiena ġarali u toħroġ minn hemm tħossok safi ħafna. Jien kelli l-fortuna wkoll li wara l-flotation tank għamilt sijan parla ma' Jasmin li ħafna ħabiba tiegħi fil-fatt ġini ġesna d-Sanja biex namel sijan parla ma' Jasmin. Fil-fatt l-ewwel podcast li għamilt kien ma' Jasmin. Intervistatni għax Jasmin għandha podcast li jismu fitxu waħda. U kien l-ewwel podcast tiegħi u vera ħadd baż nitkellem magħha u minn hemmhekk kont iktar perswas li nagħmel podcast. U mbagħad għandhom l-icebots li għadni ma provajċ, Mark iħobb jiddiretta bl-icebots. L-icebots nixtieq nippruvu. Ma jien għamilt il-therapy li hija sabiħa wkoll li tidħol fil-magna u jniżlulek it-temperatura ta' ġismek. Cryogenic chamber. Eżatt, għamilt għal 3 minutes dak feeling sabiħ kif toħroġ. Tossok jisek għaddew minn fuqek massaġ tajjeb. It's less painful than the ice bath. Jena anka biex namel showers kisħin nsiba jibs. So, il-podcast ta' Jasmin kien jismu Go Within. Episodju tiegħi ma' Jasmin ma nafx kemm kien twil, ma naf li ħadxeba baż magħha kien qabel ma bdejna nagħmlu kien naħseb xi 3 ijiem 4 ijiem qabel ma milna l-menap jiena u Matthew Bartolo li kien dal-kamp għall-irġiel biex ngħinu. Niftakar ma kont. Kien vera proġett tal-qalb dak. Mela, ħanibdew bil-parti fil-qosor. Mela, b'mod ġenerali, speċa issib ħafna valur fil-podcasts bħala format fid-dinja moderna. Għalfejn? Għax, battanġ għandi ċans naqraw il-podcast set naqrom qed nutilizzhom biex nitgħallem fil-ħin li ma nistax. Issa u għalfej għax fis-sens ta' x'qed nisma'. Għalfej taħseb li l-podcast iktar forsi naf. Jien nħobb nisma' ħafna daw is-self-help tipo li kabruk bħala persuna li tiddilja f'ċertu affarijiet qed insibhom tajnuna kbira. Kif qedlek jien bdejt nisma' persuna waħda, minn persuna waħda mbagħad. Dejt nisma' l-dak, dejt nisma' l-ieħor, dejt nisma' għax daw kollha jistidnu lil xulxin biex jirreklamaw il-podcast ta' xulxin. U minnhom qed nisma' ħafna fuq mental well-being l-iktar fuq xtikol, għala volja ma nżommiex għax jien nikol ħafna, imma kollha jtu kodda. U ġieli taf xi nissabeħ tagħhom daw il-podcasts li inti kollok dubju pereżempju tkun għaddejja żmien ħażin tisma' podcast u tisma' lil xi ħadd li fajnejk huwa tajjeb ħafna li jagħmel xi ħaġa li tagħmel int.
U tgħid il-lallu wara anke jien nagħmilha dikejja, mela nagħmel xi ħaġa tajba, taf kemm tista' tgħinek dik. Hekk b'taw il-mod. Nużhom. L-iktar 3 podcasts li tissuġġerixxi, 3 questions Eżatt. Ta' Jon Mallia. Weja, tox tagħmel hekk, Etlek. Sorry. Jon Mallia importanti. Etlek li semmejtek jien tellajt story bik u bl-oħrajn. Ma binnix jiena u inti fuq ta' ġejxeti, batli dak il-klip ma impressjonani xax tidher li bniedma li ma tafx ex jibdi tgħid. L-argument tagħha kienet li l-quotes ta' ġejxeti huma kollha kopjati. Ma daw kollha jikkopjaw il-xulxin. Ma għaltru tikkopja l-Jon Mallia għaltru tikkopja l-Mahatma Gandhi. Imma lele, ma fil-kastija u ħanajdlek kifetlek jien. Jiena nisma kontriħu koll, imma jien ngħid xtani li laqqani ma' ħafna nies tajbin u bravi li qed jalmuni ħafna fil-ħin fejn kont qed nifrustra ruħi għax qed naħli l-ħin għax jiena dik waħda mill-frustrazzjonijiet tiegħi. Imlew li l-ħin mod tajjeb. Biex nagħmel l-istarja tiegħi fuq ġejxeti. Ġejxeti ma tantx naf dwaru ta' ġifieri l-unika dak il-klip exposure li kelli fuq ta' ġejxeti kien dak il-klip ta' Nicole Arber. Nicole Arber hija comedian. Le pjuttost kapaċi. Għandha routines vera tajbin. Però jiena xettiku ħafna minn nies li għandhom forsi jistgħu jkunu xarlatani, allura turtani, il-fatt li potenzjalment dan huwa giddib turtani u jisni il-messaġġier u mbagħad ma ntieħx ċans iwassalulek. Imma għandek raġun u naqbel miegħek u jiena vera bħalek, jien kien iddejjaqni jitla' anka fuq il-Facebook konna anka d-dera tiegħu kienet iddejjaqni u konna raħ wis kommerċjalizzat, konna jdaj jagħmel wis għall-flus. Meta fimt l-istorja għalfejn jagħmel il-flus u għalfejn juża, ma nafx ta' fiex inti ma nafx rajt il-kodba tiegħu. Le, pożi xejn allura. Allura mbagħad if it works for me, if it's helping me, jekk qed tgħinni nkun persuna ħjar. Per eżempju limni, per eżempju xaġa li ħadd minnu għax jien aktar insegwi l-oħrajn tu biferi, semma xaġa li ħadd minnu hija għamel xaġa tajba kuljum. Jgħidu ħafna, speċta jgħidu ħafna, ma jiena minnu smajta. Issa tkunx tiġbor tazza tal-plastik mill-art. Tkunx tajt hello il xi ħadd li għaddi minn ħdejk. Jgħidu ħafna. Jien insartajt smajta minnu u minnu laqtitni, jista' jkun li kont smajta 20 darba oħra. Ma tiegħu laqtitni u bqajt niftakarha pereżempju. Issa permezz tiegħu jien baddejt insegwi nies oħra u bdejt din ir-ritwal tal-erba' ta' filgħodu, ma smajtix minn għandu dik, imma daw in-nies li laqqani magħhom. Għalhekk nirrispetta ħafna u n-nies li jintervista ħafna nies tajbin. Allura ngħid possibbli daw kollha jaħsbuh ċarlatan kif imorru. U kif tispjega li l-podcast tiegħu far. U jien nidħol naqra reviews, nidħol nara l-istejjer taf kif kemm qed naqbeż għalih jien iżhom li ma vera jogħġobni u jien jogħġobni ħafna l-ktib tiegħu. Il-ktib tiegħu huwa ktib li terġa' tmur għalih fil-mumenti li jkollok bżonn. Per eżempju li kieku tiskopri li l-ktib tiegħu ma kitbux hu fil-verità. Xorta ħammur għalih. Isma tiġrat ħafna anka fir-reliġjonu, aħna konna nemmnu ħafna affarijiet u mbagħad fimt. Jien naħseb li peress li forsi ġej mis-sena tal-kidba għalina plagiarism is a big issue. Għandek raġun. Imma jimux lilu ta' jien mhux bħal meta ngħidlek jien nifanzi ħafna l-Idris Elba pereżempju ġobni. Raġel ngħidlu jekk narah dak. Jien mhux dikor da ġej xeti xej, ma jdoq li mux lilu par jien xallimni u ġbidilli fħajti. Fimt? U ma min laqani fis-sens ta' daw in-nies, ta' daw il-podcast. Jien qatt ma kont smajt podcast, u bisa ħati għaw bdejt nisma, allura mux ovvja li. Għandu dak. Ġobna ħafna Rich Roll huwa persuna illi kien drug addict u alkoholiku kullum sar vegan, full athlete, extreme athlete, jintervista ħafna nies tajbin.
Jirġibna ħafna Lewis Howes ukoll, The School of Greatness, tajjeb ħafna, titoġobni ħafna Maja Shankar. Imbagħad minnhom huma jintervistaw nies oħra, mbagħad nidħol f'podcast oħra li joġobni nisma' l-ekosistema tagħna, naħseb meta ngħid tagħna, naħseb tiegħi ta' Mark tal-Wejza, ma nafx ta' Julian ta' Adele ukoll. Jisu n-nukleu tagħha huwa Joe Rogan, u mbagħad minn Joe Rogan joħorġu kulħadd tipo Lex Fridman, Sam Harris, Jordan Peterson. Eżatt. Isni naqbad u fil-verità nindunadi li qishom huma clusters jaħdmu. Dan Lewis Howes kollha jintervistaw lil xurxin James Clear pereżempju, dak ieħor naduraħ jien għax tani skills bil-ktib tiegħu, ma jfissirx li għax jista' jkun miegħu naqasopi. Li ħadem għalija, din l-istess raġunament bħal tal-mami li ngħidlek il-mami tgħidli li tfiq bil-fidi. La ħadem għalija min jien biex imur ngħidilha għaj ma mhux vera daw ċċati. Le, hija perikoluża ħafna. Imma aħna nagħmluha ħafna ta' di, anke fil-kultura, fis-soċjetà li qed ngħixu le dak mhux tajjeb għalfejn tisimgħu. La ħadem għalija jien naqsamhom dawn l-affarijiet. Xaħat ieħor kien qal l-għandi l-għodda l-fej mandiċ naqsamom u nissuġġeri ħafna l-ktib tiegħu, xerġobni ħafna. Sera tajba li ta' fil-qosor ossja. Ta' sekk mux għanik. Isma, titkellem ħafna fuq it-trobbija tiegħek kif kienet? Tajba ħafna. Aħna konna familja vera umli, xej taħna ħafna, kont happy ħafna jien, għall-volja kelli kont nisti ħafna kont noqgħod lura u hekk imma m'għandix ingor. Kien ġenituri tagħna kienu l-mami kienet dejjem hemm malina u l-mam kienx taħdem il-papa teacher. F'xej li konna ħafna. Kont ingor naqra x'aħna dejjem ngħidha li ma konniex kellhom flus, konna ngħixu paga waħda. U ma tantx konna nixtru ħwejjer dejjem kienet titilna l-mami biex insib ruħi pariċ portira daqs ta' silma kienetkun. Imma il-qpija tajjeb ħafna m'għandix Feliċi. Ħafna. Naf li l-mużika taffaxxinak, dik hija xi ħaġa li nejra xint li fta naqra stran. Dim kienet l-aħħar silta li vera bħalissa fissata fuq xaru gaza, li kollu nismaħu London Grammar. Bħalissa London Grammar qed nisma'. London Grammar? Familjari? Xaħat familjari ma' London Grammar? La tismaħhom ħajjoġbuk ħafna. London Grammar huma grupp? Huma grupp. London Grammar. Sanna mill-lani, le, fosna ġiħiri suppost. Le, bro, mux inti, ovvjament li għalla dellet najd, bro. Tajbin ħafna, I love them. Palissa fiqe? Ux, ħafna. Xtib ta' mużika jgħamlu? Indi isa. Eżat, driving, running, palissa. Kollok tqabbelhom ma' xaħat, forsi biex nifhem. Le, semmani wara. Smajtom żgur ta'. Le, ma jemma nisma' assolutament l-ebda radju. Ħan semma lek waħda kum. Austerita sonika sħiħa għandi għana fajdi. Mela li, ħan semma lek waħda. Tissan semma ħilek issa? Ija, nasib brevament tista' semma ħilek. Le, eċ niksru xie xorta ta' ħabba YouTube. Ma nistax, ma nistax semma ħilek privat. Mela, qabel ma nagħlqu Kler għax ija bil-ġurnat. Għajkun hemm tmiem għal it-taħdita. Tgħidilna naqrajk fuq l-esperjenza tiegħek fuq il-podcast tagħna. Iga għad feġi. Kemm kont ċitata qabel ma ġejt. Le, għad piċiri għax dan dokket bdejt naħseb għad bdejt ngħid ħadd nerġa'. Jien ix-xogħol kollu nhu pjaċir nagħmlu. Imma bdejt josni naqra ħajja erġajt għax umbat tidra, għalla volli għajdu l-ek dejjem tkun eċitat, dejjem nkun eċitat, jiddependi minn xkun ħana, ma l-lum kun naqra eċitat naqra zejjed. Għax peress li, mux għan id-deja najda, peress li dal-aħħar inti intervistajt ħafna nies ikunu naqra f'polemika u fil-limelight, tejnejt li li xħassasini, tipo, kif ħankun ta' interess għan-nies. Imma missa naħseb li minn ħaj ħatħoġbu ovvjament bħal kollox, imma laħat pjaċir jiena mbagħad ngħid jien ħadd pjaċir ħafna fimt. U taħseb ħatamilna autoanaliżi sekonda. Taħseb li jien għamilt l-għażla tajba l-istudentek? Tajtni boost ebija,
Minni bat taf, ma nafx inti għet li ġili kont bat minn self-esteem work, per eżempju, di boost tajba li għal-istudentni, u mux għan id-diqa najda, di sabiħa dil-konfidenza inti iġġiba wara l-40. Qabel ma konċ najda di, ma konċ għan paxxik u najdlek, per eżempju, għax nider li jisni fidila. Imma issa ġibt il-konfidenza li ma ndeqax najda. Illum tajtni bus għax meta stedentni, għax jina t-lik dejjem insegwi, tillallu student li tipo Jon. U għal-ewel kelli naqadu bjordejnejt. Ma xartu ma ġibnix. Erġa saqsi. Taħseb li għamil tażla tajba li l-istudentek jien? Jien għamilt klażla tajba l-istudent il-Agius Ordway li fittix ta' fuq il-messenger. Minix daqsek kardita li najdlek eħe. Show of hands, għamilt klażla tajba, show of hands, show of hands. Nittama liva, thank you. Very much loved, Agius Ordway. Mela, qabel ma nagħlqu grazzi li Derek Meets, 3 Hours, Sphinx, E-Cabs, Mattress Collection, Franks, Charisma, Sanja, Eco Spa u Teatru Malta. Miex platitudni ma minnarkom bibtijaj dan mux possibli. Grazzi ħafna l-sponsors li vera jemnu dal proġett. Fakkarkom, Manuel Dimek. Isma fejt it-telladi Manuel Dimek. L-għallu Joseph Zamit ħajkun Manuel Dimek. Joseph Zamit huwa tifel fucking talenta vera. Fil-ħabs militari l-antik ta' Kordin. Fil-ħabs militari l-antik ta' Kordin. Ok. Darbanka Noblink. Konġejt il-konċert ta' Noblink inti? Ma kont projbita. Joseph Zamit, rajtuħ, strip reġaw sar Velanuzi, li kun il-missier il-kattif, għandu laqwa xena. Għet id-dirigijana, assumi, xo għandak? Għet id-dirigijana? Viktor Jakono u Chris Piteri Mużika. Viktor Jakono, għat ma rajċejti għaw? Ne, insomma, insir nara. Fi 26, 27, 28 ta' Novembru. Ma dik naqtawa, nkun ġamur trajta. U jien, u le, ultra ġenwin ma l-udjenza tijaj, ma la biex tifmux special konfuzjoni li għalet bħalissa, għax dan il-program u ovvjament il-rekordijat. U jiena ħammur nara din il-play fit-26 ta' Novembru li huwa il-ġimgħa d-dieħla, u jesset nintilef fil-kronoloġija u xalla bibkom. Grazzi l-sponsors, grazzi l-patruni tana, patreon.com/Jon Mallia triddu tistieħbu mal-komunità tana. Grazzi l-ħbib tiegħi kollha li hawn fl-studio u anke dawk li mhumxaw, Wejza, nsallu għalik. Grazzi kbira. Thank you. Clara Juice. Ħafna. All the way. Ħadd speċi. L-il tajb.